il-konferenza illum qiegħda tpoġġa tfakkar tiċċelli. Wasalna il-professor Ġili tkellem min-nostalġija. Nostalġija mhijiex xewqa li narroġ li terġa' snin li magħrufx. Imma nostalġija fil-kliemu tal-preżent u tal-futur. Nostalġija platonica u neoplatonика. Insejħa anamnesis, il-bżonn il-din il-rafin għal-klim tal-effett. Diġà sa minn qabel fil-libri. Ġufhom fil-ħajja u dan tal-bniedem hu li jitgħallem jaraf dan l-klim il-din. Jiftakru l-ġdid xejn. Wara li jkun nessi fit-trawma tal-tfelin fuq il-bajt. Wara l-klim il-din sejħu wkoll logos. Li jikostitwixxi s-sies li fuq iżommu u jitlu. Nostalġija li skolastiċi fil-qasam morali fil-medwievu jsibuha synthesis. U li tirriferi għal dik il-kapaċità naturali tal-bniedem li tintuwixxi wkoll kif tassew għandu jkun affarijiet jew kif għandu timxi l-affarijiet is-sewwa. Il-nostalġija hija l-prinċipju li l-bniedem jikkomunika u jiffokkal mal-assolut magħna. Il-mistiċi u l-awturi spirituali tat-tradizzjonijiet kollha sakemm jitkellmu mill-essenza, is-sis, il-fundamenti, l-qalba tal-ruħ, ix-xintilla divina u wkoll it-tiswid tal-ħajja tagħna fil-bniedem. Barra Benedettu issejjaħ din l-istess nostalġija bħala t-tifkira ġewwelija s-sewwa. Billi permezz tagħha nafu dak li nsewwa u nimxu fis-sewwa. Hija din il-nostalġija tal-issa ġejjin li ħarġetna din il-konferenza li ġelbraw il-professur Oliver Ġili. Nfakru billi nara xi flimkien flokka li joħallilna b'logħi nazzjonali mill-laqgħa tal-ispiritualità mifhuma bħala l-qalba tal-eżistenza. Il-produzzjoni biblika hija il-tmexxija tal-ħajja, il-nefex, il-nifs divin li jagħti n-nifs divin. Il-qalba li tinsab fil-ġuf tal-ruħ li minnha jitwielet is-sens ta' kollox. Temi dawn il-ninsibuhom flokka poetika u letterarja li hija taħt l-laqta filosofika u reliġjuża tal-professur Ġili. Il-perspettiva tirrifletti fiha nifisha il-varjetà ta' premi u riflessjonijiet mill-lum se jiġu ppreżentati u li jkopru l-oqsma tal-politika, reliġjon, is-sajf, kwistjoni ekoloġika u l-eżistenzialiżmu filosofiku f'kelma oħra tad-dinja ġdida. Għandna nirriflettu u nixtarku, speċjalment fil-kontest tad-dinja kontemporanja, proprju dawn l-aħħar 9 kliem. Inħarbu fuq fina din il-nostalġija tal-ġenna li minnha ġejjin. Li fiha xejn innati, il-ġenna tal-art tal-mixfiqa u li fl-aħħar lejha nintamaw il-deressin li huma miljun. Ukoll meta issa nkunu mitlufin fil-port, fil-post għal ħafna siġar dwar waħdija fil-ġiri dan il-ħajja illi nittraw it-tantat mis-sina minn fejn ġejjin fejn suppost qegħdin u fejn nisni. Grazie tal-introduzzjoni, ġdid moġi kulħadd li nkoll qegħdin hawnhekk preżenti u anke dawk qed jiżemmuna permezz ta' suppost xi 50 oħra qed jsemmuna il-konferenza se tkun maqsuma żewġ taqsimiet. L-ewwel taqsima għandna 4 interventi, il-taqsima għandna 3 interventi oħra. U kull intervent sa jkollu l-ewwel huwa 25 minuta. Il-kellim sa jkun mhux aktar minn 20 minuta biex nżommu għal-ħiliet u diġà li ma kiftat il-gwarta nagħmlu sinjal kollok 5 minuti. Għall-impatt ukoll nagħmlu bejn madwar 2 minuti għall-interventi. Kemm hawnhekk
Għaljen, kif ukoll dawk li qegħdin isegħu fuq l-internet jistgħu wkoll jistaqsu u wara li naraw jekk mhux hawn mistoqsija hawnhekk nagħmlu għal xi mistoqsijiet oħrajn. Però ma tifhem li bina l-oħra għal konna nagħmlu għall-internet wara. Nitlobkom, jekk joġobkom minn għandu l-numru jew jifsirhom kata jinqas jagħmlu sajt. Naqdu għall-ewwel intervent li ħajkulna il-professur Greenbima, ħajkellimna dwar Oliver Finchiri, romantiċiżmu, dissens u ikonizzazzjoni nazzjonali. Presentazione non quasi scelto di tutta una buona struttura e la cosa che per rifugiare di evoluzione l'essere la romanticismo per l'esempio il video da sentire se faccio vedere su una fragilità troppo una cosa soggettiva le cose parole per fuggire il contesto che è secolo quando le cose le teorie non pensano più l'architettura di Samia Seba o Sebai era che devo del insieme questo è un po' l'equipe la prima cosa che riflessione se non sarà che riflessione e lui sa prendere possono che gioca con positivo perché non si può portare sconfano in questa attività il gioco gente ħafna għalej forza għabwet għalija student x'insana fil-fakultà karati li kienu għalek ġifette kien il-leħen kod u passjonali għad-dissens bl-arta fieri. Biex nintu jgħat il-fazi poetika li kien jinsab fiha, fl-istess sena kien żewġ poeżiji oħrajn. Wara din is-sesta u kienu l-ittribu żewġ dinara. U fis-sena ta' qabel 1976 kienet bil-inka indelibli u il-formula tas-suwiċidju. L-1977 kienet is-sena ta' karitere. It-tir bl-ħadida minn l-Oliver darbu profondament u s-sena ta' wara kienet wara fl-albu ta' Kevin. Jiġri, bil-lunga sal-trend kienet fi-żmien meta Oliver kienet jikteb kemm fuq id-distrament individwali u s-suwiċidju u kemm fuq it-traġedji kollettivi tagħhom. Għalhekk xejn jinkomplu bir-rappreżentazzjoni naħseb li kien konvenjenti tal-professur Finchiri bħala ġgant tal-letteratura romantika u iktar bħala ikoni nazzjonali. Għax għalina komportjanti jinsab l-aktar fil-mod għalina jinsab l-aktar fil-mod kif irrakkonta umanità fraġli, difettuża, kontradittorja, segwit id-disprata. L-ikonizzazzjoni tiegħu wara li tissensitifikaw il-modilla straordinarja li waqt il-kapaċità li kienet fix-xifer tal-disprament. B'xi mod dawn isibu forza ġew fihom stess, il-konvinzjoni, il-fidi fil-ħajja fl-umanità tagħhom biex jerġgħu jkunu fil-wiċċ, biex jirrifjutaw l-arma. Għalija personali u r-refuġiri ma marbut qabel xejn, ma dik il-ġabra għax nistaqar l-emozzjona ruti kull darba li naqra u nerġa' naqra dawn il-poeżiji. Kienet saħħit il-ħeffa lirika u l-qawwa persważiva tal-pożizzjoni skabruża tiegħu tad-diżonorevoli Kristu. Il-kuraġġ tal-ideat il-ħila tal-mod li jħares lejn l-affarijiet mill-angoli oħra u jkisser il-modelli taħsib dominanti. Kien naqatni il-dissens konfrontattiv u kburi imma qatt imkabbar tiegħu. Il-qalb sejra u fl-istess kien qalb kbira. Kienet saħħit bil-forza tal-ritmu tiegħu bissejjes fuq il-possibilitajiet li kienu joffrilu l-indika sillabu u l-mużika l-oħra
L-ironiji fil-metrika arba tas-settenar elettorali biex jagħti korrenti tas-solom tal-alfabet tal-klim li ma jtikx. Il-mistennija fl-istazzjon bid-del tal-diskrament mill-fagun mis-suwed fuq. L-umanità fix-xifer tal-qis, it-tifel bil-blok u din il-kodor innegabbli u inspjegabbli tal-univers. Mhux se nitkellem fuq l-ispiritualità tal-refuġjati, imma naħseb li l-qalb sejra ta' Oliver dak il-mument fil-ħajja tiegħu bħala poeta u bħala romanzier tipproponi angoli li minnhom nistgħu nitkellmu fuq spiritualità imbagħqa għax kienet jikteb dwar dawk li għalija kienu l-aktar poeżiji estetikament u awdaċi u umanament imqanqla. Il-poezija illum jasal it-trend tixed fraġilità personali li mifrok ġennitu jingħala fin-nifsu fit-twejjel tiegħu. Ġennitu jfittex l-umanità fil-bnedmi il-mod minnu u speċjalment f'dawk madwarna. Ġennitu jisma' u jagħmel lill-bnedmi oħra fil-waqtiet l-aktar diffiċli ta' ħajjithom. Naħseb li l-dispożizzjoni u l-ħila tiegħu li jħossha ħadd ieħor ġejja wkoll mill-għarfien tad-difida tiegħu bħala bniedem. Għax aħna l-koll bnedmi u aħna l-koll dajfa, il-koll nibżgħu s-solitudni u l-koll inġarbuha. ċerti aspetti li mhix poeżija faċli u l-poeta m'għandu ebda intenzjoni iddewweb l-erbsija tal-ħajja fil-frażijiet faċli tal-konvenzjonijiet letterali. Al kontrarju, Oliver Virgili ssir mal-lingwa biex jitrasmetti disprament permezz ta' rassa ta' kliem kelma ħafna juża u xbijat maqbudin fil-monotonija, l-anonimità, s-solitudni, l-mistennija inutili, ix-xewqa ġilotna. Din mhix poeżija faċli wkoll għax il-versi kif xulxin l-użu tal-enġarment fejn kull nistennew xi tibqa' illum. Kontinwament jipposponi s-sodisfazzjon tagħna għal bnedmin li nġarbu b'problemm ħafna mill-istess emozzjonijiet. L-enġarment kontinwament jiffrustrana bħalma tiffrustra il-ħajja bil-diżappunti imserqin u l-insidjużi tagħha. Hija l-loġika tat-tiġrib u nafuha għax aħna wkoll inċarbin. Il-poezija twettaq bil-loġiċità insiduża ta' poezija u titkellem bil-loġika tiegħu. Permezz tagħha nistgħu nesploraw saffijiet tal-profondi tal-esperjenza minn nfisha prekarja tagħna. Il-versi jidru f'xulxin bħalma l-esperjenzi tal-ħajja fixklu u jqalbu lil xulxin. Bħalma t-tixrib essenzi tagħna jidħol f'xulxin u jfixkelna jiskunċertana u jimbutana. Metafora li nuża ħafna wkoll. Michele bħal-poeta xorta nilqgħu il-ismu l-kliem. Fil-lum jasal it-tren, l-għażla tal-kliem waħedha titrasmetti il-disorientament ta' bniedem li tagħlem iħobb kif jgħidu stess il-monotonija, il-prevedibilità tagħha l-ordni u l-istabbiltà li ġib magħha. Għalhekk vaguna wara l-oħra ta' kelmiet u frażijiet tikkonferma l-waqt wieħed twil li jaqta il-nefs u għal il-bniedem abbandonat fl-istazzjoni differenti tal-ħajja. Id-daħma sewda, id-djar bruti, it-telqa, l-ċobla storja, it-trenta dwejja, il-mewġa għajjena, il-nixfa maxtajta tal-ħajja. Ħafna mill-aktar poeziji memorabli tiegħu. Oliver hawnhekk juża l-dekasillabu li jqisu bħala l-aktar vers serju, l-aktar vers dekorus rispettabbli. Għax il-mod li jirrakkonta huwa qawwi, imma huwa wkoll kumpless u mimli twejjir mentali u emozjonali. Għalhekk fih dan l-ordni li jimponi bil-qies u r-regolarità tal-versi, tal-frażijiet ixbijat, għalhekk fih dan l-ordni li jimponi bil-qies u r-regolarità tal-versi, il-frażijiet ixbijat il-metafori kif xulxin jgħidu waħda mal-oħra sentenza kważi anarkika li tħarbat il-loġika tas-sentenza li taf li fejn tibda imma kultant ma tafx fejn tispiċċa. Il-frażijiet jaqbdu jew jaqbdu ma' xulxin. Bħal ħsiebien tal-bnedmin
f'assoċjazzjonijiet li jħolqu l-loġika prekarja tagħhom. Bekk għandu l-ħsibijiet u l-emozzjonijiet tagħna, iqalbulna moħħna, iġġeluna naraw il-waqt tal-ħeddieq u tal-poeżija mill-perspettiva strubbulata tiegħu. Il-figuri ignoraw il-funzjoni stabilita tagħhom fl-ordni tal-diskors u iktar qishom punti, iktar qishom full stops. Imma mhumiex huma virgoli, pawżi osra ħafna f'mewġa ta' ħsibijiet u emozzjonijiet dolhom la kontroll. Il-klawżola taqbad mat-tarf tal-klawżola ta' qabilha u tiġbed lejn naħa tagħha f'parabola ta' diżorjentament. Huwa veru wkoll il-qafas tal-indekasillabu fih dan strofa waħda u sħiħa bi poeżija fil-fatt hija strofa sħiħa naturalment ma stajtx nagħmilha fis-slajd. Huwa veru wkoll il-qafas tal-indekasillabu fih dan strofa waħda u sħiħa jagħti s-sens ta' ġrajda waħda minkejja l-ansjetajiet li jiġbdu lill-bniedem li qed nisimgħu neħlu lejn tiġri differenti. L-istruttura identifikabbli tal-poesija tfakkarna fl-istazzjoni li minkejja il-ferroviji ġejjin sejrin bil-forza tal-indifferenza tagħhom lejn il-vjaġġatur diżorjentat jibqa' ta' referiment stabbli. Il-bniedem vjaġġatur qed jistenna dwejjaq ġejjed il-ħeffa u l-qawwa ta' ferrovija li ma jistax iwaqqafha jew jimmalsa. Qed jistenna ġrajiet ta' ħajja jgħaddu minn qudiemu ħalli kieku xi jatem jew saħansitra jgħaddu minn fuqu. L-impressjoni li nieħu minn din il-poeżija u poeżiji bħal il-lejl f'dan l-istazzjon hi li l-poeta jara lil nnifsu bħala vittma tas-sitwazzjoni tal-ħajja mingħajr daħina fis-sens ta' saħħa u kuraġġ biex ibiddel l-affarijiet biex isawwar id-destin tiegħu. Min poeżija l-oħra l-poeta jirritorna fl-istazzjon biex jerġa' jqis il-qagħda tiegħu. Il-vjaġġi jseħħu qabel u wara. Aħna l-area li nbgħu bid-diżappunti ta' wasla diżilluża ta' mistennija blatana ta' tluq abortit. L-istqarrija llum jasal it-trend tad-dejjaq tiegħi. Tiftaħ u tara il-waqt kollu kemm hu. U t-titlu jħabbar minnu fejn il-mistennija għal diġà maħtuha. Għal-dastant l-antiċipazzjoni tal-dwejja taħdem għal kollox il-poeta li qed jistenna dwejja ġejjin. Imma dan ifisser li dwejja diġà waslu u m'hemmx emozzjonijiet aktar b'saħħithom minn dawk marbutin ma' dwejja għax id-dwejja huma il-preżent u l-futur. U l-istazzjon tal-ħajja mhux għar l-imkien ta' dawk il-dwejja bħalma l-istazzjon tal-ferroviji mhuwiex għal il-lok tal-ferroviji. Jekk fl-istazzjon ma tistennix għal il-ferroviji, fil-ħajja ma tistennix għal il-dwejja. U l-darba tistenna l-dwejja ġejjin ifisser li diġà waslu. L-inevitabilità tal-dwejja tfisser li l-akbar dieqa tinsab fil-mistennija, jiġifieri fil-possibilità falsa fl-illużjoni kiefra li d-dwejja jistgħu ma jiġux. Fit-tama fejn ħadmu fuq il-dwejja ma' tren jiġi freħ tiġi kuntentizza. Għalhekk il-ħeddiel ikun din il-poeżija influenz ironikament u loġikament fl-inevitabilità. Is-solitudni fl-istazzjon tal-ħajja għalmenu li ħoss marit li l-bniedem jaraf dawn l-affarijiet. U l-monotonija li ġifieri il-prevedibilità tal-ħajja maħkuma bil-istess ġrib u emozzjonijiet hija wens. Għalhekk l-monotonija dan għal-ħobba. Il-tren jimxi ħaskelda stabilita u m'hemmx sorpriżi fil-wasla. Dan huwa tren qadim u prevedibbli tal-adultezza. Il-miġja bl-ħniena tad-diżappunt tas-solitudni li nġarbu l-kol magħna. Speċjalment meta jibru nitħarbu mill-aspettattivi kbar ta' mħabba u kontentizza li tnitbet fina il-kultura li nitrawdu fiha. Il-poeta jissuġġerixxi li fil-każ tiegħu it-tren ta' dwejja wasal iktar tard mis-soltu meta kiber. Imma meta wasal baqa' ħdeħ bl-ħniena. Dan it-tiġrib tal-adultezza iqabbru ma' tfulija u l-ħsibijiet. Meta minflok it-tren bid-dudu twil ta' vaguni li jingħawru fih. Kien id-dudu twil tal-logħob
jew tal-insetti li jiskopru tfal u bej jisħquhom u bej jissaqlu bihom. It-tfulija meta ir-ritmu ma kienx dak impost mit-tren ta' twila imma mill-ġiri, mill-tliela minn kantuniera sa oħra, aktarx f'salt, mingħajr programm, mingħajr skeda, intelqu. Dik ix-xbija tfakkarni ħafna fil-poeżija stupenda kolorita ta' Henry Holland li bħala l-refriġieri trabba fil-kavalzunetta u jerġa' lura lejn dik it-tfulija bl-ambigwità kollha tal-inġenera. Din il-poeżija ta' Oliver tinħassew il-kontradizzjoni bejn dak li daħal jinsisti li jrid f'erba' stqarrijiet li jibdew bl-anafora irrid. U dak li jistedilna biex nagħmlu flimkien permezz ta' l-anafora jew ejja. Il-tranzizzjoni inspjegabbli il-loġika ta' bejniethom bejn irrid u ejja isseħħ permezz ta' Rebizowski il-lejla bl-urġenza kollha li hemm maħżuna fiha. Irrid ir-regolarità tad-dwejja imma fl-istess ħin jisfoglia l-korba antiki ta' tfulija u l-raġel ta' univers mifrux qudiemu. Il-dubju twil li waslu lura lejn dawk is-snin il-beda u mixtieqa. Konklużjoni. L-istorju isir mużika u għaw ringrazzja l-David li s-suġġeri tal-iktieb il-mużika ta' John Burnside. Meta tħares lejn qatt ta' poeżiji miktubin fuq medda ta' bosta snin tara rikorrenza ta' xbija tal-istazzjon bħala punt ta' riferiment jew oikos. Il-fulkru tal-ħajja tal-għen liriku fil-poeżiji ta' Friġieri. L-istazzjon jirrappreżenta ruħ li ssib ruħha f'għada prekarja, vittma ta' ċirkustanzi li ma tistax issawwar id-destin tagħha imma jkollha taċċettah jew twettaq l-att aħħari ta' ċediment. L-istazzjon l-ewwel punt tal-tluq naqs il-punt tal-wasla. L-istazzjon jissuġġerixxi vjaġġ li għadu ma ntemx u li ma jistax jintemm għax dejjem jispiċċa temporanjament f'post li jimplika tkomplija. Bit-qejjed ta' oikos ta' punt ta' referiment kontinwu, kull vjaġġ isir ċaqliq ċirkolari. Fil-poeżija tiegħu hawn salma tal-1990, mhux li ħaddaraw ma semma ferjanja. Magħmula minn 16 parti, il-leħen liriku jiddeskrivi l-lejl bħala stazzjon ta' vjaġġatur li jieqaf. Dan jimplika l-istazzjon ta' Friġieri huwa kien ta' waqfin ta' nuqqas ta' ċaqliq ta' stażi mentalment, emozjonalment u spiritwalment prekarja. Poeżija oħra twila tal-1990, is-Salmi ta' Budapest. Dinja parti numru 8. Kull stazzjon huwa tappa fil-vija sagra tal-vija sagra tan-nisfan li trid twassal għal ħelsien sħiħ mill-mortalità u l-impermanenza tad-dinja u l-fiżiċità tagħha. Friġieri mhux vagabond, iżda pellegrin. Bniedem b'destinazzjoni aktar ċara, nomadu li għalkemm jivvjaġġa il-bogħod jipprova ma jitbejġ wisq mill-itinerarju stabbilit mill-antenati tiegħu. L-ansjetà tiegħu hija riżultat tal-fatt li jrid jilħaq l-istess destinazzjoni iżda permezz ta' rotot mhux stabbiliti. Tal-aħħar, fil-poeżija aktar bikrija minn dawn illum jasal it-tren. L-istazzjon mhuwiex biss stadju fi vjaġġ itwal destinazzjoni definita, imma huwa dikjarazzjoni imnikta, rassenjata li l-poeta m'għandu xejn għal l-istazzjon, għal preżent prekarju li dodu ma jista' jwassal kien. Minnaħa l-oħra, l-esperjenza tal-poeżija ta' Oliver tittrasforma dan l-istorbju ta' żmien tal-kwotidjanità prekarja tagħna f'dak li John Burnside iqisu bħala tip ta' mużika. Il-mewġa għaljena tal-ħajja tibqa' ġejja. L-istorbju jibqa' jistrumblana, imma l-waqt tal-poeżija għandu il-ħila jittrasforma f'mużika.
dawn it-termi it-tema tal-ixbija tal-istazzjon, metafora tal-istazzjon diskutejta kont fit-teżi tal-masters tiegħi għalkemm meta narġa' naqra ngħid speċi hawn ħafna minn dawn l-affarijiet li nixtieq kieku nirrevedihom. Għandna ċans għal mistoqsija jew kumment wieħed jew tnejn. Xi punt li All right, grazie Gabriel. Ngħaddu mela għall-intervent li jmiss. Romario Xiberras. Alla huwa kontra Alla, l-ispiritualità fl-Islam. Tista' titfiha għax m'għandix bad. Mela, bonġu kulħadd mill-ġdid u grazzi ta' din l-opportunità. Se nipprova nżomm mal-ħin kemm nista' għalkemm naqa' diffiċli. Jiena se nitkellem fuq l-Islam, romanz li ta' Oliver Virgil li affaxxinani ħafna. Iltqajt ma' Baruch, il-protagonist tal-Islam, fl-2018 meta kont qiegħed nipprepara biex nagħmel it-teżina tal-baċċellerat. U sa mill-ewwel sa t-tieni paġna ħakmitni din il-ġirja fiżika, tajjeb dan il-moviment kontinwu li naraw li l-Baruch jagħmel. U eventwalment din il-ġirja, din il-ħarba minn jew il-moviment lejn ma nafux. Iwasslu lil Baruch għal silenzji kontinwi u anke tlamijiet li naraw li l-Baruch b'affinità kbira lejhom. Eventwalment meta kont qed naqra ħares lejn it-titlu qed l-Islam u intu ngħid kemm dawn it-tliet elementi il-ħarba, il-ġirja fiżika, il-silenzju u tlamijiet imorru propju id-fit mat-titlu. Għaliex dawn l-elementi kollha, inkluż it-titlu, ipoġġu lil Baruch, il-protagonista dan ir-romanz, f'kuntrast f'iżolament mill-bqija tal-folla, mill-ħafna li hemm statiċi warajh. Li hemm din il-folla li għandha ċerta stabilità li Baruch m'għandux. Biex xi ħaġa jew persuna tkun stramba trid neċessarjament titqabbel jew titlaqqa, jiena jogħġobni l-verb titkejjel ma' xi ħaġa li mhijiex meqjusa stramba. U din il-ġirja, din il-mixja fiżika li qed jagħmel Baruch fil-romanz, jiena nara bħala manifestazzjoni fiżika ta' tiftixa spiritwali li qed jagħmel Baruch mill-bidu sal-aħħar, anzi ir-romanz huwa biċċa minn din it-tiftixa għaliex kif juri tmiem ir-romanz għal din it-tiftixa m'hemmx propju tmiem. Din it-tiftixa kif qedtilkom, kif naħseb jien ovvjament, fl-isfond tagħha hemm folla. U qabel inkompli fuq it-tiftixa spiritwali ta' Baruch, naħseb hemm bżonn li niddeskrivu ftit din il-folla, din il-ħafna, din is-soċjetà li tifforma l-isfond ta' din it-tiftixa. Baruch jgħix soċjetà eteronormattiva. Jiena ħares lejn dan ir-romanz minn perspettiva queer. U allura malajn innotaw li Baruch huwa imdawwar bid-drawiet b'istituzzjonijiet li jagħmlu l-eterosessualità monogamika fundamentali, naturali, l-istandard li kollox għandu jitkejjel miegħu. Barra minn hekk, din hija soċjetà li għadha ma approvax il-mezzi lingwistiċi li Baruch jista' juża biex jagħti tifsira, biex jagħmel sens mit-tiġrib tiegħu. Jiena nenfasizza ma approvax il-kliem qiegħed hemm, iżda is-soċjetà għadha ma aċċettax dan it-tiġrib. U allura d-diskorsi li jeżistu
il-diskorsi stabbiliti Baruk ma jistax jużhom biex jagħmel sens mid-ġrib tiegħu. Għaldaqstant din it-tiftixa spiritwali ta' Baruk ikollha teħel mal-privat, ikollha issir għal kollox fil-privat. Fis-silenzji li jsippruvu fihom Baruk, fis-silenzji li jsir iħobb, fid-dlamijiet li għandu din l-affinità għalihom qedna. Mill-banda l-oħra, l-eterosessualità, in-norma eterosessuali tokkupa l-ispazji pubbliċi f'dan il-kuntest storico-soċjali partikolari li fih huwa ambjentat ir-romanz. Niftakru li f'din il-perspettiva l-identità hija kontingenti, hija marbuta mal-kuntest, mal-istituzzjonijiet li jeżistu fih dan dak il-perjodu partikolari. Semmejt il-pubbliku u l-privat. Dan ir-romanz joħorġu ċari ħafna numru ta' binarji li jimponu silenzju li kif jgħidilna Foucault fil-nifsu jista' jsir minnu nnifsu diskors, jimponu silenzju fuq Baruk. U dawn il-binarji li jeżist li jaħdmu flimkien biex jimponu dan is-silenzju għandna il-pubbliku kontra il-privat, l-eterosessualità kontra l-omosessualità u id-dikotomija li hija dejjema naħseb jiena il-folla kontra l-individu. Issa dawn qegħdin jaħdmu flimkien jiena semmejt biex jimponu dan is-silenzju minħabba diskorsi stabbiliti aċċettati fuq Baruk. U però hawnhekk fejn tidħol il-perspettiva Foucaultiana interessanti ħafna, dan il-silenzju mhuwiex point. Dan is-silenzju fil-fatt jagħti lok fejn timbena reżistenza. U hawnhekk huwa l-mument li nixtieq niddiskuti l-ewwel resistenza li Baruk jibni kontra l-eteronormattività li naraw f'dan is-soċjetà. Dan il-kontest li jabita Baruk inissel fih konvenzjoni kera, konvenzjoni li huwa marit, konvenzjoni li iwasslu li inissel fih ħtieġa li iwieġeb il-mistoqsija tas-solitudni. Tajjeb, u għal dan sabiex jiġġieled il-fantasma tas-solitudni din il-mistoqsija eżistenzjali kbira li tnislet fih minħabba dan il-kuntest, Baruk jibni din ir-reżistenza fil-forma ta' Alla solitarju li huwa il-professur tal-filosofija fl-Università, il-professur li kien jgħalmu fl-Università. Dan il-professur mhux biss għandu effett kbir intellettwali fuq Baruk, ngħidu aħna, jgħid li kliem huwa differenti mill-tarbija tas-soċjetà, kliem għandu mill-infinità tar-rieh, kliem għandu il-professur donnu profeta jiddeskrivih bħala il-filosofu infallibbli tar-ruħ. Allura għandu dan l-effett intellettwali fuq, però mhux biss. Il-professur isir il-maħbub tal-ġisem jgħidha Baruk stess ta' Baruk. U allura Baruk ifittex il-verità, jara il-verità għat-tiġrib li qiegħed iħoss f'dan il-maħbub tal-ġisem. Ovvjament, f'dan il-kuntest li inti tfittex il-verità f'maħbub tal-ġisem tal-istess sess tiegħek huwa imur kontra id-diskorsi stabbiliti li kienu aċċettati. Però Baruk jgħid li fil-professur ifittex il-fejqan, ifittex id-dawl, ifittex is-salvazzjoni. Min perspettiva Foucaultiana dan huwa interessanti ħafna għaliex jienu naqra ma stajtx ma narax ix-xekk bejn il-professur u l-figura ta' Kristu. Għaliex? Għaliex
Baruk huwa għandu l-għarfien, huwa konxju mit-tagħlim nisrani. Huwa konxju li fit-tagħlim nisrani Kristu għandu l-kwalitajiet divini u umani fl-istessin. U hu jagħtihom, jassoċjahom mal-professur. Ġifieri, ir-reżistenza Baruk jibniha bis-sovverżjoni ta' diskorsi stabiliti. Hemmhekk għandna punt importanti ħafna Foucaultian. Però mbagħad Michel Foucault jgħidilna wkoll li r-reżistenti mhumiex kollha b'saħħithom biżżejjed biex iħallu l-frott mixtieq. Fil-fatt, minħabba iż-żamma li s-soċjetà, l-istituzzjonijiet soċjali għandhom fuq Baruk jibqa' ma jitraxxendix Baruk. U hawnhekk jekk tippermettuli nixtieq nikkwota id-definizzjoni li uża Ralph Beaumont tat-traxxendenza spiritwali. Se ngħidha kif jiktibha hu bl-Ingliż. Jgħidilna li din hija the capacity of individuals to stand outside their immediate sense of time and place and to view life from a larger, more objective perspective. This transcendent perspective is one in which a person sees a fundamental unity underlying the diverse strivings of nature. U hawnhekk jiena fid-diskors imnebbaħ mill-perspettiva queer ma nistax ma neħilx ma to stand outside their immediate sense of time and place. Jiena, Baruk, imma dan il-protagonist jipprova ifittex, jipprova jikseb wieħed mill-pilastri ta' traxxendenza spiritwali, il-verità, f'post li għadu kundannat f'dan il-kuntest partikolari, f'post li għadu kundannat mill-bqija tas-soċjetà. U allura din il-verità li irid ħafna din il-fejqan mis-solitudni, it-tweġiba din il-mistoqsija esistenzjali ma jistax jiksibha. U għalhekk Baruk jibqa' b'din il-fantasma hekk sejħilha, il-fantasma tas-solitudni issus warajh u tagħtih l-impetu biex jidħol fis-seminarju. Kif ukoll il-mistoqsija tal-kriżi tal-mewt. X'jiġri wara l-mewt? Hemm xi ħaġa oħra żgur. Kieku il-mewt ma tiġix meta tiġi, kieku m'hemmx il-ħajja tal-qerda isejħilha. U fis-seminarju naraw il-bini ta' reżistenza oħra. Però qabel xejn nixtieq nikkummenta xi ħaġa fuq kif Baruk kien jaspira li jilħaq it-traxxendenza spiritwali fis-seminarju billi jemmen fl-ideal tal-imħabba. L-imħabba komunitarja din id-darba. U jaspira li iwieġeb din il-mistoqsija esistenzjali bl-imħabba komunitarja u jidħol is-seminarju biex jinfetaħ beraklit, biex jitkellem, jitbissem u jħobb. Madankollu, is-seminarju huwa istituzzjoni li ovvjament għandha liġijiet magħmula minn. Kif jidhru dawn il-liġijiet? L-ewwel qabel kollox nerġgħu naraw il-konflitt li kważi huwa mhux kważi huwa rrieti dan il-konflitt bejn l-istram u l-kotra, bejn Baruk u l-bqija. Għaliex fejn huwa ħaseb, fejn huwa tama li jsib l-imħabba komunitarja huwa jsib iżolament. Tajjeb minħabba id-diskorsi ta' kif wieħed għandu jkun. Barra minn hekk il-mexxejja spiritwali f'dan il-kuntest jimponu silenzju. Silenzju ġdid, silenzju differenti minn dak li kien hemm barra. Imma huwa silenzju li iwaqqaf li jxekkel lil Baruk milli jsib it-tweġiba li hu xtaq li jsib għas-solitudni. Dan huwa silenzju li huwa dominat minn diskors, ovvjament, nisrani li jiġi mit-tagħlim nisrani li Alla huwa t-tweġiba għal
kull mistoqsija li wieħed jista' jkollu. U il-mexxejja spiritwali fis-seminarju enfasizzaw li dan huwa diskors, ma se jkunux diskors, imma mill-perspettiva ta' Foucault huwa diskors. Dan huwa diskors li jinnega kull ma hu fiżiku, jinnega il-materjalità, jinnega il-materja. U Baruch dan il-moħħ fittix il-ħin kollu jgħid li moħħu qisu ċrif li lebtu bil-biża'. Isiba diffiċli biex jeħel ma' dan il-fenomenu li ma jiċċaqlaqx. Barra minn hekk il-mistoqsijiet li għandu Baruch isibu għandhom kollha l-eruq tagħhom fil-finitudni tal-bniedem, tal-persuna. U allura Baruch isiba diffiċli li il-ħsieb li għalih issa ġew kien diġà għaraf li l-ħsieb huwa spiritwali, li l-ħsieb għandu bżonn il-kliem temm barra, imma f'dawn il-ħsibijiet joħroġ definizzjoni, l-ewwel tkun mistoqsija ta' min wara. U għalhekk f'dan is-silenzju impost jibni reżistenza ġdida, reżistenza qawwija ħafna li minna ispirajt ruħi għat-titlu ta' dan l-intervent qasir li għandi hawnhekk. Il-liġijiet li il-mexxejja spiritwali jgħidu li ġew minn Alla, allura il-liġijiet huma Alla, tajjeb Alla huwa l-liġi. Imma fl-istess waqt din il-liġi qiegħda tinnega il-materja li ħalaq Alla stess. Allura il-liġi qed ittaħħad in-natura li hija wkoll Alla, u allura Alla huwa kontra Alla. Dan huwa l-ħsieb spiritwali kif jevolvi f'Baruch. U dan is-silenzju modifikat ta' Baruch minflok jinnega l-materja, il-ġisem, jagħti aktar prominenza. U wara din il-mistoqsija, mhux ħansejħilha skoperta għaliex ma jagħmilx skoperti, jibqa' jistaqsi sal-aħħar anke qabel l-attentat suċidju tiegħu. Hawnhekk jingħata l-prominenza lill-ġisem minflok jinnegah. U fil-fatt eventwalment ikun hemm l-att tal-masturbazzjoni, l-att erotiku ma' seminarista ieħor, u aktar importanti minn dan kollu in-nuqqas ta' ħtija għal dan. Jiena konxi ħafna ma tantx għandi ħin, però nixtieq inkompli għaddej fuq kif tkompli t-tiftixa spiritwali ta' Baruch, però nixtieq insemmi lil Professur Friġġieli. Dan ir-romanz jibqa' relevanti dejjem skont ovvjament jiena u kif ħarist lejh għaliex juri l-kundizzjonament tal-istituzzjonijiet soċjali fit-tiftix tal-verità, din it-tiftixa spiritwali tal-persuna. U nixtieq forsi nagħlaq mistoqsija li tista' tagħti lok għad-diskussjoni tista' le. L-istituzzjonijiet differenti li għandhom verità li ssib saħħitha fl-istramberiji ta' min ma jikkonformax. U naqgħu. Grazzi ħafna. Importanti li tagħmlu dik il-mistoqsija. Bażikament nixtieq nistaqsi jekk l-istituzzjonijiet sajna ma studjajtx spiritualità ovvjament, u għalhekk nixtieq nieħu l-opportunità ta' diskussjoni. Jekk għandhomx din il-veritajiet differenti tagħhom li jsibu saħħithom fl-istramberiji ta' Baruch ta' min ma jikkonformax. Baruch jibqa' jfittex sal-aħħar għal min forsi ma qarax il-ktieb, ir-romanz. Baruch jibqa' jfittex it-tweġiba tal-imħabba, it-tweġiba s-solitudni f'postijiet li huma ikkundannati minnhom. Fil-fatt biex jipprotesta anke kontra l-ġibdiet li mhumiex normattivi tiegħu lejn il-professur. Biex jipprotesta wara li jaħrab il-ħarba tkompli.
ikollu relazzjonijiet sesswali ma' prostituta li għalkemm l-att huwa bejn mara u raġel mhuwiex eteronormattiv stu. Ma nafx il-kummenti tagħkom. Kummenti, mistoqsijiet. Nħaq nifs. Le, daqsxejn. Il-kwistjoni li tiġi tistalla normali. Il-qalbu hija għax in-nies ma jagħmilx magħha. Ekku, huwa dik fil-fatt. Il-norma xi ma prosi interessanti. Grazie. Kellna Jiena naħseb li huwa non-conformism. Illi hemm possibilità għajba ta' riċerka u Oliver Kirja jina għex miegħu salut primarja tal-Università Sekondarja u naħseb li waħda mill-affarijiet li diversi diskussjoni konna nfissu kien il-fatt li l-oriġini tal-Kristjaneżmu speċjalment Kristu nnifsu bidja ta' Kristu u Oliver kien jemmen fija u ġismu Oliver ma kienx xi għandu assolutament interċuda profondament spirituali. U għalih il-twejla kif dak il-messaġġ pur ta' non-konformizmu Vangeli u l-għur ta' l-kollu ta' non-konformizmu għal-ġi ġudajċi ma ċaħadhomx hekk awtomatikament. Ma evidentement per-problem biex jevolviju. Dak għal-disfrattat fi żmien qasir dwar ta' snin. Meta r-reliġjon ma għadx ta' reliġjon non-konformista imma saret il-reliġjon tal-Istat. U huwa naħseb dan it-trapass fejn dan l-romanzi ħafna elementi autobiografiċi dawn Oliver jipprova jerġa' jisaħħi jekk nistgħu nirritornaw għal dan il-konformizmu li għandu fih ta' kawdel nistgħu nsibu il-gwerjeġ li veru jagħmluna mhux sodma ma nibqgħux din il-problema tas-solitudni, tas-silenzju, tal-blam, imma li nistgħu noħolqu il-komunità tal-ġenna bil-ġenna. kummenti oħrajn. Għalet prosim u grazzi u għasifikativ ħafna li il-protagonista għandu jisem ta' profeta u għaluk li jfisser il-bierek. U minn relazzjoni ma' professur jew dak li għara għaluk il-professur u minn perspettiva biex tistinwiġa fil-mistoqsija li għajja Fil-perspettiva ta' spiritualità, kif naraw fl-istituzzjonijiet, speċjalment istituzzjonijiet reliġjużi, dejjem kienet profezija u l-ispiritualità li l-istituzzjoni ċaqlaqa u speċi tiftaħa f'ċentru ieħor. Ġifieri probabilment Naħseb jiena nixtieq kummenta huwa waqt li qed titkellem jien kollu qed naħseb il-poeżija jekk
naħseb jiena dik hija t-tonu l-eżistenzjali tal-arkeoloġi. Mill-lenti spiritwali, mill-lenti naturalment, tendenzjalment bida mill-risposti ma l-spiritualità iżjed matematura si il-bida realizza li m'hemmx risposti. Naħseb jiena din serva tajjeb ħafna. Il-ħajja spirituali ma tistaqniex ma twaġbinniex il-għalfejn it-twejja tagħna, għalfejn is-solitudni tagħna, għalfejn is-samberji tagħna. Naħseb jiena meta nitendu il-ħajja spirituali twiġbinna dawn il-tendenzi, dawn ix-xewqat, dawn il-ansitajiet, dawn il-kollu li huwa fina. Sabina nkun qegħdin nagħlqu is-silenzju biex nuża kategorija fil-Majana li nagħlqu s-silenzju fis-diskors. Inti diġà ovvjament il-konċett fuq ta' diskors huwa ħafna iżjed nisbet kelma huwa ħafna iżjed kwiesa. Però l-fatt huwa li meta s-silenzju tagħlqu f'kelma, tagħlqu ftit ta' ħoss, qed tagħlqu qed tisprimih. U hemm differenza kbira bejn dak li tisprimi u dak li huwa eżistenzjali fil-qiegħ. Naħseb jiena din hija attenzjoni ta' kollu, naħseb hija attenzjoni ta' tendenzi naturali li jridu risposta li jridu jesprimu u il-qiegħ stess illi ma jagħtix risposti li fl-aħħar mill-aħħar almenu fil-ħajja spirituali sewwa. Il-qiegħ ta' kollox huwa vivi, il-qiegħ ta' kollox hija mistoqsija. Li jogħġobni kollu fehma tajjeb ħafna, u il-romanzi li kamel spjegajt joħroġ ħafna din it-tensjoni bejn mistoqsija u tweġiba bħala mument esistenzjali. Biex nżid naqbel perfettament ma li qed tgħid inti biex nżid xi ħaġa aħna ngħixu f'soċjetà li tagħti ċertezzi mentri spiritualment kif qed tgħid inti l-unika ċertezza li hemm hija l-inċertezza. Jiġifieri din hija dan huwa konflitt li naħseb jibqa' eternu. Kemm insejt ħaġa żgħira ħafna li speċi għalina hija ħaġa ovvja, imma naħseb irridu ngħiduha. M'hemm xogħol livell wieħed. Hemm ħafna univers speċi u naħseb li għamilt inti Romario b'mod verament elokwenti illi ħareġt kif qal Oliver in-norma hija l-istramp. ċe l-istramp irid ikun il-norma għax aħna l-koll individwi, aħna l-koll differenti. U naħseb dik importanti ħafna u ħriġtu wkoll il-konflitt intern u l-konflitt ma' istituzzjonijiet u ma' bnedmin oħrajn u ma' xewqat illi f'dan il-romanz joħorġu ħafna u allura jippreżentaw umanità, jippreżentaw bniedem, imma umanità ġenerali li tinsab kontinwament f'torment. Fil-fatt grazzi ħafna għax dak li qed inti qabli jisu ta' introduzzjoni perfetta dak li kelli ngħid jiena, ġifieri stajt verament nibni anke fuq dak li semet l-udjenza. U kumment finali kif qed tgħid inti u kif għedna wara li taqra ir-romanz u tara t-titlu l-istramp huwa l-imbierek. Jiġifieri naħseb hemmhekk joħroġ l-Oliver. Grazzi, Romario. Ngħaddu għat-tagħti tal-imiss, Beverly Aġus, il-jien fil-ħolqien, l-ispiritwalità ekoloġika fil-poeżija ta' Oliver Fitzgerald. Grazie ħafna tal-investitina.
Mela, skużawni ma tantx għandi ħin l-introduzzjoni u konklużjonijiet f'dak li preparajt, essenzjalment għandi 4 temi, ħamur mill-ewwel għall-ewwel waħda. Però it-titlu waħdu ta' din it-taħdita għandu jservi ta' introduzzjoni waħda. Mela, il-jien fil-ħolqien l-ispiritwalità ekoloġika fil-poeżiji ta' Oliver Frigieri. Mela, l-ewwel ma ħanitkellem huwa fuq il-kundizzjoni ħlejqija bħala motiv. Qabel ma hu soġġett il-bniedem hu ħlejqa, espressjoni kreattiva tad-divin li madankollu għandha wkoll il-kreattività suġġettiva tagħha. Din il-kreattività hija l-esperjenza umana mgħajxa qabel xejn bħala dipendenza fuq il-ħlejja u l-ħalliq. Norman Wirsba jara f'din id-dipendenza l-ħtieġa għar-relazzjoni mal-oħrajn li minn għandhom jirċievi ħafna forom ta' trawim korporali u ispirazzjoni immaġinattiva. Wieħed jistaqsi xi jfisser li tkun ħlejqa l-Oliver Frigieri. Kif se naraw, iċ-ċokon, il-fraġilità, l-insuffiċenza iżda wkoll ir-rispett, il-qima u l-ħarsien dawn ix-xejriet fil-poeżija ta' Frigieri jwettqu il-kundizzjoni ħlejqija. Fl-inkontri tiegħu mal-ħlejja u l-ambjenti naturali li jsib jagħmlu fihom, l-jien poetiku sikwit jintweraq qiegħed jirrispondi b'mod vokazzjonali għal din is-sejħa spiritwali tal-ħolqien. Kif jistqar Wirsba, il-kundizzjoni ħlejqija tmiss il-qalba tal-identità umana u l-vokazzjoni sal-punt li tillumina min aħna, fejn aħna u x'għandna nagħmlu. Bl-inklużjoni tal-jekk, iż-żieda ta' avverbju ieħor mal-lista, il-kelliem liriku ta' Frigieri fil-poeżija jekk isarraf dawn il-mistoqsijiet f'esperjenza ta' ħajja li hija mwieġba proprju għax hija mgħajxa fil-misteru tal-ħolqien. Il-falliment ta' dan l-għajxin ħlejqi ironikament jiġġenera fih il-ħolqien ta' iżjed burdati kreattivi. Il-ħajja mistoqsija issirlek poeżija jekk int ma tweġibix. Dawn il-versi fi tmiem kompożizzjoni li tikkundizzjona bla waqfien li semmih tagħha għall-intimità fiżika daqskemm immaġinattiva mal-ħolqien juru kif il-qagħda umana tisfa' prekarja meta l-għanijiet ħlejqin ma jiġux milħuqa jew l-elf għaliex ma jiġux imwieġba. Imqar jekk timmaterjalizza f'poeżija, il-ħajja ma tintweġibx għal kollox jekk mhux bħala interlokuzzjoni divina mal-ħlejja. Jekk tifhem xejdu l-kwiekeb lill-qamar tul il-lejl, jekk tkellem lil kull ħlejqa li tikber fil-ħolqien. Kif juru dawn l-eżempji bħala wħud mill-klawsoli kondizzjonali tal-poeżija, il-potenzjal ħlejqi tas-semmih jinsab sewwa sew fir-rispons dewmanizzat tiegħu lejn il-ħolqien. Kif jistqar Wirsba li tkun ħlejqa ifisser li tkun inkomplet, nifsek il-ġewwa, insuffiċenti fin-nifsi u mingħajr abilta biex tibqa' wieqaf fuq riġlejk. L-identità tagħna tibqa' miftuħa varjata u mhux lesta proprju li dejjem tissawwar f'rabta mal-ħlejja li niltaqgħu magħhom. Fil-poeżija relazzjonijiet mal-kwiekeb il-qamar is-saq l-oċean, is-serk il-farfett u oħrajn, dawn ir-rabtiet varji u infiniti li jista' jkollu fuq livelli artikulatorji jew korporali semmieħ mal-ħolqien jiġdu kif l-identità mhux lesta tiegħu tinbena ma' kull inkontru. Għalhekk f'dan il-kundizzjonament staqa' semmieħ biex jattwalizza l-kundizzjoni ħlejqija jew avverbjali reali bil-ħuqa jew le tiegħu, żvelata lilu mill-kelliem. Wara kollox dan huwa kelliem li mhux biss jaffaċċja l-qagħda prekarja tal-jien bħala ħlejqa talli jgħixha u jipprotesta f'isem ħlejja oħra, kif tixhed sewwa sew il-lirika protesta f'isem Kuċċarla. Fl-indirizz tiegħu li din it-tajra li tpassi fir-rebja u fil-ħarifa, il-jien poetiku jara fil-vulnerabilità ta' din il-ħlejqa li għad li mħarsa bil-liġi xorta waħda hija perikolata legalment fil-kaċċa. Twelit fil-fatt jgħidilha twelit b'xortik imdentla ma' xkubetta. Il-perseveranza spiritwali u anke dik prokreattiva tal-Kuċċarta jiggarantixxula madankollu il-ġenna. Jekk inti tgħaddi dan l-inferm fid-dinja, jistħoqlok tmur il-ġenna x'imkien ieħor. L-istess kalvarju biċ-ċom ġejtrit tal-fuqek, titlef nifsek u tistabbat imtertqa fl-art li metaforikament wirtet mingħand Alla u li temmet fi ġbija ta' Kristu, din il-kruċifissjoni tagħha fid-dinja trebbaħ għall-ġenna x'imkien ieħor. Għalhekk paralleliżmu implikat, grazzi. Paralleliżmu implikat
allura mhix l-imstaġar bħal tal-Busquets li tmur torqod fihom din l-ispeċi kif dokumentat minn Joe Sultana il-Ġetsemani tagħha qabel il-Kalvarju. Bħala motiv il-kondizzjoni li hija tixreffa ġmielu ta' poeżiji li fihom l-umanità tiġi attribwita l-kwalitajiet fraġli, dgħajfin, vulnerabbli u dipendenti tal-ħolqien. Ngħidu aħna jien Warda mingħajr isem li tinħassat minn bidwi aljenat fil-poeta u l-politiku, jien Margherita nixfa li bqajt biex qatt ma ftaħt b'referenza għall-mewt ta' Karin fejn xitla li se tembet, u mbagħad anke f'Pellegrin Distrat, eżempju ieħor, hemm qamħ li jaqa' lejlet il-ħsad. Mela, se ngħaddi issa malajr għat-tieni tema li titratta l-personifikazzjonijiet tal-umiltà. Wiersbe argumenta li l-umiltà hija l-iżvilupp naturali ta' persuni li b'mod konxju jarfu lilhom infushom bħala ħlejja dipendenti fuq xulxin u fuq Alla. F'mument ieħor jistqar li l-umiltà tikber mal-ħila tagħna biex naraw lil nfusna u lil ħolqien f'termini ta' ħtieġa interdipendenti u sosteniment. Id-dipendenza tal-jien poetiku u s-sosteniment tiegħu mill-ħolqien u viċe versa, l-ħlejja dipendenti fuq il-vuċi lirika ta' kelliem u sostnuti minnu għal-ħarsien, dawn ix-xejriet reversibbli kif se jintwera jintlemħu fil-poeżija umli ta' Friġieri. F'din it-taqsima se nkun qed inħares lejn il-waqtiet liriċi li fihom il-poeta jassumi l-qagħda batuta u mhux imħarsa ta' dawk l-entitajiet li jsejħu għall-intervent ekoloġiku daqskemm spiritwali tiegħu. Fil-poeżija ta' Friġieri hemm drabi li fihom b'mod espliċitu il-kelliem jiddehumanizza lilu nnifsu biex jassoċja ruħu ma' elementi naturali vulnerabbli. Imbagħad hemm drabi oħra li fihom ix-xejriet pajsaġistiċi bħal xi ħarruba, blata jew għolja jiġu personifikati f'kelliema fil-jien tal-poeżija biex mill-qagħda umli tagħhom jinħareġ ukoll is-sens komplementari tal-gburija. Fl-ewwel każ il-personifikazzjoni hija deumanizzazzjoni waqt li fit-tieni każ id-deumanizzazzjoni hija personifikazzjoni. Ngħidu aħna xi versi mix-xogħol il-poeta u l-politiku jeżemplifikaw l-ewwel tip ta' dipendenza. Għax jien għalik namusa fitta, dudu li tafġu waqt li taħseb xi ħaġa oħra. Jien ġebla mnawra ta' dar imġarfa. Jien Oliver, poet petala tal-imoddi, u jien poeta, in-nar noħroġ minn ġebla. F'intervent konfrontattiv mal-politiku, il-poeta jibni l-identità ekoloġika tiegħu minn sensiela ta' suġġetti li fajnejn l-awtorità huma meqjusin, insinifikanti jew antikwati. Id-deumanizzazzjoni ta' Oliver f'namusa fitta f'ġebla mnawra f'petala tal-imoddi ikomplu jikkonfermaw bħala sensibilità umli li l-ħtieġa figurattiva tagħha ta' dawn il-lejja madankollu qatt ma tnaqqas il-potenzjal kreattiv li għandha fiha, anzi issaħħu u jien poeta in-nar noħroġ minn ġebla. Il-ħarsien tal-ħolqien jifforma parti mill-preċetti ewlenin tal-ħarruba, moddijin is-semmija tagħha fil-bikja tal-Busquets. F'din il-poeżija il-personifikazzjoni tas-siġra li l-preżenza ekoloġika tagħha fil-Busquets hija fil-fatt dokumentata tirrendiha f'kelliema bit-twissijiet ċari għall-ħarsien ta' dan il-masġar u infatti tal-pajsaġġ sieħ. Qabel mal-personifikazzjoni tagħha sseħħ bid-diskors dirett, is-siġra tisfa' umanizzata mill-kelliem poetiku nnifsu b'xejriet li juru kemm l-għarfien tagħha jakkumula ma' żminijiet kif ukoll il-gburija għal din il-kisba umli mill-qagħda lura u fissa tagħha. Ħarruba xieħa qaltli kif kibret u trabbiet u ftaħret kif minn fuqha ġrawħin ja żminijiet. Hawn kont u hawn se nibqa' bħal bieraħ u bħal lum, bħal għada u bħal pitada, hawn norqod u hawn inqum. Inħaddar bla manejja, ix-xitwa ma tkidnix, is-sajf anqas jaħraqni, arawni u tmissunix. Il-bżolija tal-ħarruba fit-tħaddir u l-konkordanza tagħha mal-istaġuni jiżvelaw li din il-ħilqa fi stat mill-aktar dinjituż. Din hija armonija li tgawdi minnha s-siġra u l-bqija tal-ħolqien, inkluż il-bniedem ordnat minna biex arawni u tmissunix. Id-dabbi lantarn mħaddem dan il-vers jinseċ ma' xulxin, is-sens kollokjali iżda figurattiv, ta' ħlejqa imkabbra biġmiela għax ħadmet għalih. U s-sens iktar figurattiv iżda li għandu jittieħed mod litterali biex tiġi rispettata din it-twiddiba ta' qima u ħarsien. L-elevazzjoni tal-ħarruba f'din l-istatura mhux bil-personifikazzjoni tal-kelliem daqskemm bid-diskors dirett tagħha,
biex tiġi komunikata din il-ħtieġa lil bniedem hija xi dak l-aqwa tagħha ta' ħlejqa li fl-umiltà ekoloġika tagħha terfa' responsabbiltà għall-istess bniedem li jeqrida. Ballata mingħajr isem, il-kelliem jistieden lil ħamiema li żaritu biex qabel ma ttir jgħidu talba flimkien li fiha sseħħ il-personifikazzjoni ta' kewba umli li tinti biss għalija. Permezz ta' dan il-vers il-ħolqien jintwera fiċ-ċokon personifikanti tiegħu kewba umli u fil-kobbor mhux uman tiddi biss għalija. Din ir-rabta ħlejqa bejn il-kelliem u l-ħamiema u l-kewba fil-mument tat-talba tkompli tixħed iktar dawl fuq l-ispiritwalità ekoloġika ta' dan il-poeta. Il-personifikazzjoni tal-umiltà isseħħ mill-ġdid fil-poeżija Sikta tal-ħarifa. Ma kelli xejn ħlief kliem u l-kliem kien kollox. Ifuħ passatar, umli ma li tmissu. Permezz ta' din l-autoriflessjoni, diskors tal-kelliem jisfa deumanizzat farbuxxell aromatiku li madankollu ma li tmissu jikseb ix-xejra umana li mill-ġdid tippersonifikah l-umiltà. Wara kollox dan huwa kliem li bħassatar kif jgħidulna Edwin u Guido Lanfranco iħaddan l-art. Mela ħanati malajr għattilet tema li ħankun qed nifoka fiha ħankun qed nifoka fuq xejrit kenotiċi fil-metafora. Fl-istudju teoloġiku tiegħu Rowan Williams jitkellem dwar l-umiltà fl-inkarnazzjoni u fil-mewt ta' Ġesu fuq is-salib u juri kif permezz tas-salvazzjoni il-kundizzjoni ħlejqija ingħatat lura l-glorja tagħha. Is-sens ta' kenożi divina joħroġ iktar meta Williams ikkummenta li l-att kreattiv minnu nnifsu huwa qatt ta' nissi sin u għoti tal-innifsi li l-ħolqien jikseb id-definizzjoni tiegħu biss meta jgħix din ir-realtà. L-allinjament tal-bniedem mal-umanità ta' Ġesu, l-inkorporament tagħna fil-ġisem sagramentali tiegħu iwassalna għal kenożi għad battil tagħna nfusna minna nfusna. Fil-poeżija spiritwalità friġili dan iċ-ċediment huwa evidenti li sjed f'dawk il-momenti ta' autoriflessjoni li fihom il-jien poetiku jirrinunzja lilu nnifsu biex fl-att kreattiv tiegħu jagħmel wissa lil-ħolqien. Fil-poeżija Orkidea, il-pjanta eponimika tingħata l-għajxien bil-metafori kenotiċi tal-kelliem. Issa se nħarsek kull dema li nisqik kuljum f'idejja, bajnejja nilek kelma li tifhimha, b'xoftejja ndom għalik il-poeżija u b'qalbi intik in-nifs li jżommok ħajja. Dan hu t-testament ta' fqir li qatt ma tagħmel, tal-lab li m'għandu xejn aktar xistenna. F'dawn il-versi l-għajnejn ix-xoftejn u l-qalb l-organi tal-poeta jsiru parteċipi fil-ħarsien floti fiżiku daqskemm spiritwali tal-nifsi lil dan il-fjur salvaġġ. Id-dmuħ il-kliem il-poeżija u n-nifs ħirġin minn fir li qatt ma tama u tal-lab li m'għandu xejn aktar xistenna kelliem jiġifieri li tbattal minnu nnifsu dawn lotjiet ta' mħabba metaforikament isiru n-nutrimenti li bihom tiġi sostnuta u mħarsa din il-ħlejqa. L-orkidea li kif jingħad minn Alfred Baldacchino ħajjitha minħabba fatturi ekoloġiċi li jiddeterminaw l-għajxin tagħha hi xi ftit diffiċli. Fil-fatt, ħajja u mejta huwa l-isem vernakulari ta' din il-pjanta. Id-diffikultà fit-tkabbir, nixtieq nidħol fiktar dettal, m'għandix sens. Id-diffikultà fit-tkabbir hija realizzata wkoll mill-kelliem liriku nnifsu. Maqtuha minn desert mingħajr staġuni ma nafx kif kbirt li hawn mingħajr ma żrajtek f'din l-art li ma trod xejn. Il-paradoss poetiku dwar xitla li tikber mingħajr żrieħ u fart ħawlija ikompli qawwi l-ambivalenza ekoloġika tal-ħajja u mejta. Is-sens ta' valur intrinsiku li l-kelliem liriku jara fir-reżiljenza ta' din il-pjanta għal kundizzjonijiet avversi li ċirkondawha, dan l-apprezzament ikompli intensifika fih il-ħtieġa għall-indukrar tagħha, tant li inġorrok miegħi dejjem orkidea. Ir-responsabilità li jerfa' b'mod kostanti permezz tal-anafora li jien poetiku għal din il-lejqa finalment twassar għal tiswir figurattiv ta' ekoloġija ġdida. Beruqek imqabdin fil-fond ta' qalbi l-ħamrija tiegħek, orkidea. Dan huwa l-punt li fih il-kenożi tal-kelliem poetiku tilħaq il-qofol tagħha għaliex il-qalb umana litteralment tisfa' mbattla minn dak kollu li kien jiffurma organikament biex issa tospita lil-ħajja u mejta. F'dan il-waqt liriku, allura mhux il-poeta qed iċċedi lin-nifsi għan-nifs ta' din il-ħlejqa waqt li jaqsam magħha qalbu.
Minn ġo deżert mingħajr staġuni fil-poeżija jew mill-ambjenti tax-xahar jew tal-makkja taħt is-siġar u l-arbuxxelli fl-ekoloġija, orkidea f'dan ix-xogħol issib ruħha tammar fl-iktar post sikur tal-ħolqien, maħluq għaliha bil-kenożi tal-kelliem. Il-motiv tal-orkidea jikkorrispondi ma' sens filosofiku li jagħti Bruce Foltz għall-ktisis, il-ħruġ, it-tiġdid u l-għajxien fraġli u perpetwu tal-ħolqien mix-xejn. Fid-dawl ta' din il-perspettiva fenomenoloġika li tirrikonoxxi l-istat prekarju tal-ħolqien sostnut u mġedded bil-qawwi divini, is-sensibilità lirika ta' Friġġieri tkompli tintwera qiegħda tġedded u tgħajjix bl-istess mod lil dawk l-elementi naturali li jeħtieġu l-qawwiet kreattivi u spiritwali tagħha għall-għajxien tagħhom. Iċ-ċediment tal-jiem poetiku quddiem il-qawwiet divini jilħaq grad ġdid ta' intensità fil-poeżija sikta tal-ħarifa. Ħarifa li żarmajt li kelma b'kelma sentenzi li dammejthom bħal ħannieqa għaliex tajjart marriħ kull konsonanti u kull vokali xħetta fl-art minfusa. Ma kelli xejn ħlif kliem u l-kliem kien kollox. Hawn jien bidejja tnejn il-fuq inċedi bla kundizzjoni, jien poeta mutu. Il-personifikazzjoni tal-ħarifa figura setana, il-mistoqsija retorika li staġuni karatterizzat minn sikta, l-autoriflessjoni, il-metafori konkretistiċi u l-paradossi bil-kliem jimmaterjalizzaw jiddeterjora l-antitesi bejn il-kollox u x-xejn tad-diskors, id-deumanizzazzjoni tal-persona mill-lingwa u l-ossimoro dwar poeta nieqes mit-taħdid, it-ħaddim sinerġiku ta' dawn il-mekkaniżmi effettivament jillustra ir-renunzja figurattiva tal-jien għall-isforzi atmosferiċi tal-ħarifa, bit-tneżżih tal-kliem sinkronizzat mal-insieħ staġjonali tal-ħolqien. Il-prostrazzjoni bidejja tnejn il-fuq dan l-att ta' qima lejn il-ħarifa jikkonferma lil-jien bħala ħlieqa li poetikament tiskot quddiem il-ħolqien u bekk l-ispiritwalità tagħha tissieħeb ma' sikta li tiċċirkonda. Kif jistqal Bruce Foltz, ir-resqa lejn il-ħolqien għandha ssir b'umiltà u b'reverenza, konverżjoni spiritwali li f'dan il-każ tinvolvi l-abbandun tal-kitba poetika f'ġieħ is-sem fi kreattività ikbar isħeħ u isfa, dik tal-ħallieq. Fil-ment tar-rebbija, il-kellem liriku jindirizza lill-kontraparti tal-ħarifa biex jiddikjara r-rebħa tagħha. M'intix aħjar minn nixfa tal-ħarifa, irbaħta wkoll rebbija din l-imħatra. Minkejja d-disarmonija mal-ħolqien ta' dan l-istaġun u nuqqas ta' simpatija lejn il-burdata daħqana ta' April, it-ton rassenjat tal-kelliem ma jxekkilx għal kollox ir-rida tiegħu biex jingħaqad ma' forzi staġjonali oħra li wettqu. Nażel l-irwiefen tal-lejl xitwi, ven fija jannar li ma tgħaddix. L-għażla li lejn dak li huwa inqas sofistikat, l-irwiefen tal-lejl xitwi bis-swit l-għanijiet tar-rebbija u magħha l-istedina metonimika li rifnu ta' jannar għal dbenfin jew ċaqliq spiritwali, dawn l-atti kreattivi tal-poeta jkomplu jikkonfermaw l-isforzi kenotiċi tiegħu għall-unjoni ġenwina mal-ħolqien, għaqda li minkejja l-konflitt ma' dak li huwa ekoloġikament attrajenti, xorta waħda tidentifika l-karattru ospitali tiegħu ma' dak li mhuwiex. Ħanaddi għall-aħħar taqsima li fiha ħankun qed nħares lejn il-mira tal-poeta biex tintlaħaq ospitalità kjażmika. Fil-ment tar-rebbija, l-preżenza tar-rifnu fl-interjorità tal-kelliem minna nnifisha hija eżempju wieħed ta' kif il-jiem poetiku jilqa' fih lil-ħolqien. Fix-xogħlijiet ta' Friġġieli hemm waqtiet li fihom id-diskors poetiku jimmira lejn ospitalità kjażmika. Dawn ikunu l-mumenti li fihom l-ospitalità tagħha titlob għar-reċiproċità tal-oħra, speċjalment meta l-ħolqien pajsaġġistiku jintwera qiegħed jakkomoda fih l-sensibilità lirika. F'waqt liriku bħal dan, wieħed jistaqsi kemm hija reċiproka min-naħa tal-kelliem jew issemmih din il-laqgħa. Kemm jilqa' fih, iħares, iwieġeb u jindokra lil ħolqien il-jien. Kif juru wħud mix-xogħlijiet, ir-relazzjoni bejn il-jien u l-ħolqien tinżamm spiritwalment intatta meta l-ospitalità bejniethom hija kjażmika. Fl-istudju tagħha Kristina Schwantner tirreferi għan nozzjonijiet tal-fenomenoloġista Jean-Louis Chrétien dwar l-ospitalità biex fuq l-eżempju tiegħu turi kif il-vuċi umana tista' ssir arka kennija l-arka ta' Noè, hemm referenza għall-arka ta' Noè, arka kennija għall-bqija tal-ħolqien. Fi-kliem Chrétien l-ospitalità hija l-ewwel u qabel kollox l-ospitalità li nagħtu lil xulxin.
bit-partit tal-kliem u s-silenzi, l-ħars ħafif u l-itna. Fid-diskors tagħna kollha kemm aħna responsabbli għan-natura u dan jidher fil-mod kif inwiġbu għaliha. Fid-dawl ta' dan il-ħassib, il-vuċi lirika ta' Friġġieri minna nifissa diġà tista' tingħaraf bħala din l-arka li tkenni l-ħlejjaq u l-madwar, iżda fit-tweġiba tagħha li l-ħolqien sikwit tintwera qed tistaqsi għall-appoġġ mingħand is-semmija tagħha. Biex il-kjażmu jitwettaq, f'dan il-każ l-ospitalità issir responsabilità tas-semmija li fil-lirika ta' dan il-poeta daqs il-kelliem huma mobbin biha. F'sigriet ta' Wied il-Qlejja li huwa Chadwick Lakes, il-poeta jintwera qed jgħaddi lis-semmija tiegħu minn dan il-wied. Fil-gwida tiegħu għal din il-mixja l-kellim poetiku jagħti istruzzjonijiet ċari lill-viżitaturi biex bil-passi tagħhom ma jfixklux is-seħer li jinġabar ġodda l-wied meta huma jobdu dawn it-twissijiet hekk ukoll ikunu qed jilqgħu ġo fihom bla mittiefes lil-ħolqien. Waqt l-ospitalità fil-ġewwieni tas-semmija tatwalizza naħa waħda tal-kjażmu, is-sem ta' żrinġijiet fil-wied jeffettwa n-naħa l-oħra. Meta jfur il-wied joħorġu mill-qjan iż-żrinġijiet, meta x-xemx qalila tiżreġ jerġgħu jidħlu fil-moħbiet. Huma jassu is-sena kollha b'għajn kburija tħares fiss, huma jħarsu bla ma jorqdu għax tal-wied għalihom biss. Issa morru rajtu sewwa x'inhi l-moħba ta' dal-ġmiel tmissu xejn, hawnhekk lill-bniedem iqisuh bħala ħallil. F'din in-naħa tal-kjażmu l-ospitalità tieħu xejra oħra għaliex tinbidel fl-antitesi tagħha l-istmerrija lejn il-bniedem li jittanta jiddeċifra s-sigriet jew il-moħba ta' dal-ġmiel. Biex jilqgħu ruħhom minn kull intervent uman li jisfa f'serqa ta' din l-art, iż-żrinġijiet jassu s-sena kollha, sew fl-istaġun tax-xita meta jfur il-wied, sew fl-istaġun sħun li fih minħabba li l-ilma jkun niexef, jgħidulna baldacchino u xkempri, iż-żrinġ ta' spiss jinsab f'postijiet umdi. Il-preżenza ambigwa iżda deċiża tagħhom il-barra jew fil-moħbiet tagħmel lil dawn il-ħlejja iħarsu bla ma jorqdu riżolti fl-indukrar ta' dan il-wied. Fi ħsieb Gretjen, mhux il-bniedem biss jinsab fl-obbligu għall-ħarsien, ħlejja oħra wkoll huma msejħin minn Alla biex iħarsu l-ħolqien. Għaliex l-għotja tiegħu hija ssir id-dinja kollha. L-assa ta' żrinġijiet kontra l-bniedem ħallil tikseb sinifikat ikbar meta wieħed jaraf li l-widien huma fost l-iktar ambjenti sinjuri fil-Gżejjer Maltin, jgħidilna Sandro Lanfranco. L-għana ekoloġika ta' dawn il-postijiet hija rrealizzata fil-ken ilma u ambjent stabbli u varjat li fih jiżviluppaw komunitajiet ta' makkja, komunitajiet tal-maġiri u komunitajiet rupestrali. Din l-evidenza tkompli telabora sens poetiku ta' rikkezzi implikati, ġmiel u seħel li fi kliem il-poeta jikkaratterizzaw lil-wied il-qlejja. Bil-qerda ambjentali li hija tipika għal dawn l-ambjenti minħabba l-iżvilupp industrijali, il-bniedem li jġib ruħu ta' ħallil ikun qed jattwalizza d-diskors liriku daqskemm idajjef il-kjażmu jew is-sens ta' reċiproċità li tista' titnissel bejn il-jien u l-ħolqien. L-interdipendenza ekoloġika ħlejqija u poetika bejn iż-żrinġijiet, is-semmija u l-wied tissokta bejn entitajiet oħra fil-ħajt tas-sejjieħ. L-espożizzjoni għal elementi naturali għax huwa miftuħ għall istaġuni, id-difiża li joffri bil-kostruzzjoni poetika tiegħu is-sur qasir ta' niesna lill-annimali u l-pjanti li jgħixu fih, Elizabeth Ellul issemmi l-gremxura ta' Malta, ix-xaħmet l-art, il-biża' u tant oħrajn, is-sorveljanza metonimika tal-ħajt fuq il-uċuħ tar-raba, fil-fatt Friġġieri jgħidlu assist tal-art tal-bidwi, il-biberija metaforika tiegħu max-xemx u x-xita minħabba li ma jagħmlulu ebda ħsara, il-kuntrast ma' palazzi kbar u sbieħ li nbnew u reġgħu waqgħu, dan it-tqabbil li jkompli jikxef il-karattru robust tas-sejjieħ fil-kompożizzjoni żonqrija tiegħu. Ellul tajt li fil-fatt jinbena mill-ġebel tax-Xari li jinstab fl-Eliqi, ġebel li mhux tal-Franka iżda taż-żonqor tal-Wiċċ, l-ispiritwalità li joffri lill-ħlejja li jagħmlu fih minħabba d-dera poetika tiegħu ta' katedral tal-Għalqa, dawn l-aspetti liriċi tas-sejjieħ minn suġin ma' dettalji ekoloġiċi dwaru jidentifikaw lil din il-binja primittiva bħala xempju tal-ospitalità f'ħolqien li huwa divin fl-għamla daqskemm huwa uman fit-tisfin. Kif juru wħud mill-eżempju fil-poeżija, il-ħajt tas-sejjieħ isir ideali biex madwar jiffurmaw ir-relazzjonijiet bejn il-ħaddiem li jtella, is-sejjieħ, in-nies tar-raba, il-bidwi, ix-xemx,
ix-xita, l-ilmijiet, ir-riħ, is-sħana u żminijiet. F'din il-komunità ta' entitajiet jospitaw il-xulxin il-preżenza ħlejja tal-kellim jew is-semmi titqies bħala milquha. Mela, ħanaddi malajr l-aħħar biċċa, skużawni ħajkolli. Meta l-bniedem ma jirreċiprokax b'emmi responsabbli, il-kreattività tiegħu ma tibqax f'sinkronija mal-ħoljien mingħajr kennija l-fuċi tiegħu tinbidel f'kapolavur ieħor ostili kif jixħet il-vers ironiku fil-bidu ta' innu lill-bniedem. Il-poeżija li fil-fatt nixtieq nagħlaq biha. Il-gwerra tiddistruġġi l-kuntatt fiżiku daqskemm spiritwali bejn il-jien u l-ħolqien. Il-kjażmu ma jseħħx għaliex il-bniedem ikun qed iwieġeb b'ostilità minflok b'ospitalità. Is-supremazija, l-egoiżmu, il-qtil, il-mibeda u l-apatija dawn l-atteġġamenti ostili tiegħu fil-poeżija jeżemplifikaw il-mostrużità metaforika tiegħu lejn il-ħolqien. Fil-fatt Friġieri juża dawn il-xisimha. Dinosawru tal-istorja jsejjaħlu vagabond kuntent taċ-ċimiterju, bojja li jittawwal floq brambexqa u vampir li qatt ma jixba'. Apparti li irdu rabta tiegħu mad-divinità, l-istess imġibiet umani karatterizzati minn reba imorru kontra kull għajxin ħlejli li bloti tal-innifsi jisejjaħ għal-maqlub tagħha. Konsekwenza tal-gwerra, Alla jisfa poetikament it-tradut mill-ħolm tiegħu nnifsu. Il-viżjoni ta' Alla l-Kitisis tisfa marqa mill-kreattività errieda tal-bniedem. Minn bejn isħab flimkien ma' ħlejja l-oħra tinstema' l-karba twila tal-Alla. Alla tradut u biex jitfarraġ jinżel u jisma' l-anja ta' spur u jħadran fjur u xommu. It-tnejn imlikta jistaqsuh xi ġralhom iżda huma jgħidilhomx għaliex iħobbhom. Ħanalaq verament. F'paralleliżmu mal-inkarnazzjoni biblika, il-personifikazzjoni ta' Alla f'dawn il-versi kenotiċi isservi ta' eżempju lil jien li bil-gwerra tiegħu fil-fatt qed nesperjenzaw għax ħaġa li qed nesperjenzaw issa, it-tradixxa l-ħolqien u falla il-kjażmu. Alla jsir bniedem biex bid-dera inkarnata tiegħu poetikament juri lill-umanità kif tirkupra relazzjoni tagħha mal-ħlejja. Iġbijat konkreti li fihom Alla jinżel fl-art biex jitfarraġ jisma' l-anja ta' sfur jħaddan fjuru jxommu jwettqu s-sens ta' kitisis għaliex jiżvelaw li l-ħolqien fatt ta' tħaddin. Bħala enerġiji divini, l-għana tal-asfur u l-fwiħa tal-fjur metaforikament isiru rifuġju għal Alla fin-niket tiegħu. F'dawn il-waqtiet liriċi Alla wkoll jintweraq qiegħed jilqa' fih danu lill-ħolqien għaliex apparti li jersaq fil-qrib biex jismu' l-ħaddan lill-ħlejja, bis-silenzju tiegħu għall-mistoqsija tagħhom jażel jipproteġihom minn diskors tal-gwerra. Is-skitt tiegħu dwar is-soġġett isir b'mod poetiku kif bl-assenza tal-eħnu jindokra l-ħlejja imnikta mid-dolur li kkawża fihom inizjalment bil-karba twila tiegħu. F'dan il-punt il-vuċi tal-poeta tikseb strumentalità ikbar għax minn barra li ssir il-mezz li bih jimmaterjalizza l-kjażmu, issir l-irsen li bih tiġi artikulata iż-żbuħija ta' dan l-inkontru reċiproku bejn Alla l-asfur u l-fjur. Stwantner targumenta li meta b'diskors tagħna nwiġbu żbuħija tad-dinja nkunu qed nitkellmu fis-sima. Allura, dan l-innu lill-bniedem, x'jixtieq il-poeta jekk mhux id-dinja tiċċelebra t-tifjir tagħha miegħu u magħha. Xi kummenti jew stqsijiet. Mario, kumment qabel ħafna, jiena kull meta qrajt lil Oliver dejjem niskoprejt mill-ġdid is-sensitività tiegħu. Però nistqar li dak li qed illum għadobni ħafna u ikolli nirrevedi dis-sensitività ta' Oliver u nerġa' naqrah mill-ġdid. Grazzi ħafna. Għadda u għal kienet esperienza ġdida inti jiena skoprejtu kif ħafna ħjar minn qari ġibiri li għamilt qabel tiegħu. Grazzi. Kajja mela ngħaddu għal rappreżentazzjoni bil-għoda. Sima, Għarġa il-kuntatni Mela, nistiden il-Dr. David Aloisio, l-spiritualità ta' Karlu Manju fil-Parlament ma jgħux fjuri. David.
Nsammilkom u nirringrazzjakom l-organizzaturi tal-istedina. Il-preżentazzjoni tiegħi semmejta l-ispiritwalità ta' Karlu Manju, ma semmejtix l-ispiritwalità ta' Oliver Fitzgerald. U għamil dan biżgħod għax nemmen bisħieħ illi Karlu Manju minnu familjari miegħu sewa nitkellmu hawnhekk fuq ir-Rumans fil-Parlament Brixxuri. Karlu Manju jirrappreżenta sew il-ħsieb ta' Friġieri, ma nafx taqbux miegħi u forsi nistgħu niddiskutu aktar tard. Mela, l-edizzjoni li użajt qed nurikom li ma hi qiegħda mal-ħajt. Hija tal-2003 tajjeb qed nurikom dan biex il-paġni meta jiċċekkja jifittixhom fihom x'fil. Mela, iżda kif tafu intom ir-Rumans ħareġ fl-1986 kursi ta' xkejta. Fit-tmiem ta' tnedija tiegħu xi ħaġa li llum forsi ma tagħmilx megasna nagħmlu. Il-pubblikatur Sur Buġelli qal lin-nies qumu u jarru l-missierna fl-aħħar. Sewwa. Issa din tidher stramba forsi mill-perspettiva tagħna illum. Imma jekk wieħed jaħseb ovvjament l-influwenza tal-Knisja li kienet aktar qawwija tajjeb fit-tmeninijiet milli llum, imma wkoll ġġenna nirriflettu fuq kemm dan ir-Rumans li mit-titlu tiegħu ovvjament induna li huwa politiku, imma huwa wkoll qabel xejn Rumans nisrani. Tajjeb, issemmiet naħseb il-poesija fl-akbar mass meeting, pereżempju, inti tara t-titlu fl-akbar mass meeting u tajt okej għandi poesija politika, mhux vera, imma mbagħad induna li titkellem fuq il-proċessjoni tad-duluri u qed jitkellem mbagħad fuq Kristu. Tajjeb li huwa vera mexxejn tal-poplu Malti. Ġifieri b'xi mod Oliver Fitzgerald dejjem isensel flimkien il-politika u l-fidi nisranija. Fil-fatt huwa stess fid-daħla stess, okej, ġifieri m'hemmx għalfejn tirriċerka ħafna fid-daħla stess tar-Rumans jgħid li xtaqt inlaħħam f'nisġa waħda il-fehmiet tiegħi fuq Kristu l-Mulej u l-politiku. U forsi din il-kwotazzjoni tispjega sew din it-tlaqqija tajjeb flimkien ta' dawn iż-żewġ elementi. Friġieri fi-Fjuri ma jinxfux jgħid illi dwar Karlu Manju jgħid li dan huwa karattru reliġjuż li jemmen f'Alla. Tajjeb jiġifieri mhux qed jinħabba b'dan mod qed jagħmilha ċara u toħdalina. Peter Saracino Glott meta jikkummenta fuq Karlu Manju jgħid illi bħala karattru iħaddam dimensjoni kważi saċerdotali. Ġifieri minkejja kienet jikkummenta wkoll fuq relazzjoni tiegħu ma' Silvja mal-sieħba. Minkejja li kellu s-sieħba, xorta waħda iqis il-preżentazzjoni ta' dan il-karattru kważi dik ta' saċerdot. Issa, din il-preżentazzjoni qasira xtaqt ukoll intikom l-opportunità, ovvjament inħeġġeġ il kulħadd meġra fejn ngħidilkom jien naħseb minn hawn ġburaw biex taqraw kif nagħmel mal-istudenti dejjem biex taqraw dan huwa ir-Rumans personalment għalija l-favorit ta' Oliver Fitzgerald tajjeb. Imma xtaqt naħtaf l-opportunità biex anke naraw xi sir sar. Pereżempju, meta ġie arrestat
għal-ebda raġuni valida, tajjeb. Il-pulizija waqt li kien fiċ-ċella qallu lil Karlu Manju kien soċjalista minn kif jgħid titkellem le hekk tenqas. Jien minn soċjalista kienet tweġiba, jien nisrani u dan kollu jrid jinbet minn ġewwa mill-qiegħ tal-kuxjenza ta' kulħadd. Bejn il-Kristjaneżmu, s-soċjaliżmu u l-komuniżmu huma rotob ħafna. Dan kollu qalu biex Kristu qabilna u wara li jista' jseħħ, imma n-nies li jemmnu fih ħadu biċ-ċajt. Karlu Manju paġna ma nafx tidirx ħanurikom kwotazzjoni oħra. Ili biex inżerzaq l-kelma bejn u bejnek u lejn u dan huwa l-mument intimu tat-tal, tajjeb il-mument intimu fejn qed jitlob. U rrid nurrilkom mhux ovvjament hawnhekk qed nolqot l-ispiritwalità ta' Karlu Manju imma fil-fema tiegħi qed nolqot ukoll l-ispiritwalità ta' Oliver Viċċieri. Sewwa. Kont qed naqra li hemm min isostni li pereżempju filosofija ta' Nietzsche, Dostojevski rnexxielu joħroġ l-istess idejat imma fil-forma letterali. Jiġifieri Oliver Viċċieri u dan huwa l-faxxinu għax huwa raġel tal-letteratura. Tajjeb għalkemm nafu li il-filosofu, il-filosofija tiegħu, l-ispiritwalità tiegħu, il-fidi tiegħu, id-dubji tiegħu, kollha joħroġhom mod kreattiv. Tajjeb fil-funzjoni, fil-letteratura. Hemm ħafna ħwejjeġ dina wkoll għax kienet jirreferi għal kelb tiegħu li jismu ċervlu. Ma nistax nifhimhom. Ara x'umiltà, le jiena u l-kelb flimkien ma nistgħux nifhmu dawn il-ħwejjeġ. L-ewwel nett ma nistax nifhem is-silenzju sħiħ tiegħek qed jgħid lil-Alla. Xi drabi mqar kelma minn għandek tista' tbiddel id-dinja f'ħin bla waqt. Kif irreferejt inti le għall-gwerra pereżempju. U inti xorta waħda tagħżel li tibqa' siket. Issa, kumment fuq ir-rilevanza soċjali. Fil-romanz hemm diversi referenzi għal tagħlim ta' Kristu kif diġà nagħmlu u r-rwol tal-Knisja Kattolika għax ma jiex jibqa' fl-arja tajjeb fil-ġieli imma ovvjament il-kuntest huwa dak ta' pajjiż Kattoliku. Meta issieħba li semmejtilkom Silvja tisqar ir-reliġjoni u l-politika ma jmorrux flimkien għal-mom min jgħid l-lum, le? Jew minna fil-politika u l-edukazzjoni, ma jmorrux flimkien. Nemmen bisħieħin li qed tidħol il-politika fil-primarja ikollna pajjiż ferm aħjar ma insomma. Hawn minn dawn fil-politika ma jħallatha ma' xejn. Sewwa, aħseb wara ma' reliġjoni. Manju Glonki wieġeb it-tnejn ma jmorrux flimkien tassew għax it-tnejn mhumiex ħaġa waħda. Hawnhekk qed juża l-paradoss, qed jaħsadna tajjeb biex jgħidilna li fil-fema tiegħu ovvja li ma jmorrux għax diġà huma minnhom infushom ħaġa waħda. Kwotazzjoni oħra ta' Karlu Manju li fil-fema tiegħi hija ta' Oliver Viċċieri. Il-Vanġelu hu manifest politiku wkoll. U jekk trid għajt li hu manifest totalitarju wkoll. Jidħol f'kollox, kullimkien u dejjem. Jisfida l-frontieri nazzjonali, jieleb is-sens taċ-ċittadinanza ta' pajjiż, jisfronda l-ħajt li bnejna bejn klassi soċjali oħra u jniżżel lill-Alla fil-pjazza kulħadd. Iva, Karlu Manju jisħaq ħafna drabi li l-Knisja Kattolika Maltija hija Knisja aljenata. Manju huwa konvint li l-Knisja stess aljenat ruħha minn Kristu u t-tagħlim tiegħu. Ma tistax tkun aktar ironika minn hekk is-sitwazzjoni. Fil-fema tiegħi nara xerf bejn il-karatterizzazzjoni ta' Karlu Manju u l-karattru vera li jeżista fl-istorja ta' Martin Luther li fis-seklu 16 ippropona din id-diskussjoni akkademika ta' kwistjonijiet teoloġiċi u prattiċi u tafu x'kienet ir-risposta li ħa. Tajjeb, huwa kurjuż il-fatt li l-kritiċi mhux probabbli minħabba motivi politiċi le se jħulu faxxista lil Karlu Manju anke fit-tnedija stess. Imma qatt ma se jħulu protestant.
pereżempju. Nista' nifhem ta' meta tirrifletti għaliex għax kif għattilkom iktar għal emozzjonijiet fil-kamp politiku dan ir-romanz sfortunatament milli fil-kamp teoloġiku wkoll pereżempju. Madun Benjamin il-konfidant qed insejjaħlu ġifieri dak li tiftaħ qalbek miegħu hux vera, Manu jitkellem dwar il-qassisin l-oħra. Mela hemm dawn iż-żewġ tipi ta' qassisin, hemm it-tip bħal Dun Benjamin fil-fatt id-distinzjoni hija ċara, Dun Benjamin jilqgħu fil-kappella għax iħallih jidħol bil-kelb tajjeb għal quddiesa, imbagħad hemm il-qassisin l-oħra li pereżempju ma ċċettawx bil-kelb. Imma mhux dik kieku dik biss. Kieku dik biss mhux problema. Manu jitkellem dwar qassisin l-oħra li għandu biss aspett wieħed tal-Kristjaneżmu. U hawnhekk wasalna l waħda mill-kwotazzjonijiet il-qawwi naħseb jien. Hemm il-Vanġelu ta' Kristu u hemm il-Vanġelu tagħha. L-edizzjoni oriġinali u l-adattamenti tagħha. Jaħassra l-Vanġelu mhux biss m'għandux x'jaqsam imma wkoll huwa l-kuntrarju. Ta' dawn l-adattamenti tajjeb li hemm parti mill-Knisja li qiegħda ixxerret. Fil-fehma tiegħi dan id-dualizmu klerikali min huwa familjari mar-romanz Leli ta' Ħażżajr. Leli huwa romanz influenti ħafna fuq kull min kiteb warajh prattikament għal diversi raġunijiet letterali. Tafudhom ara kemm ilu l-inkiteb l-1938. Imma xorta waħda diġà ġusellu l-Mercer tagħna dan id-dualizmu. Tajjeb tagħna kappellan bla isem. Anonimu, imma kompjaċenti, kompli maħalli l-status quo kif inhu, ma jrid jagħmel xejn, ma jridx jaqbeż għad-drittijiet taż-żgħar, ma jridx jirribella kontra l-kbar. Imbagħad hemm għal minnu familjari miegħu wkoll il-konfidant tal-protagonista Duncan. Tajjeb, il-qassis qrib il-weġġa' tal-poplu. Il-qassis li jitħallat man-nies, jibki man-nies, eċetera, eċetera. U hawnhekk nara similitudni bejn dawn iż-żewġ romanz fuq dan l-aspett. Waqt li qed ikellem il-Dun Benjamin, Karlu Manju jgħidlu huma li mela minnhom tibtaqsim bħalek huma li aktar timplika numru akbar. Huma fakruna wis fi Kristu jitlob flort Dun Benjamin u fi Kristu msawwat u jidix id-dem. Ma fakrunix biżżejjed fi Kristu li ma jomodx il-kelma, irġa' trid mir-ruħ. U fi Kristu li jisfida f'isem il-valuri u mingħajr ma jibsa mis-sogru. U nessewna l-kollox til-Kristu li jfarfar il-qorb mill-ixken trawwa tas-seta. Tajjeb, u għax li qed naqra dan il-kliem niftakar ukoll f'Oliver Friġġieli, fl-imma sens. Illi xi drabi speċjalment studenti żgħar għandhom l-impressjoni li Friġġieli kien dak xwejja kwiet, doċli, li ma jitkellimx waqt laqgħa, pereżempju, le. Imma Oliver Friġġieli minn tassew irid isir jaf anke fejn tidħol l-opinjoni politika tiegħu. Le tajjeb li għallef x'kiteb meta kien iżgħar, meta kien sażuħ, meta kien mezzeta, tajjeb meta kien aktar qawwi fil-kelma tiegħu. U l-istess hawnhekk meta jitkellem fuq Kristu jgħid illi tawna aspett wieħed. Iżda l-aspett ieħor ta' kemm Kristu kien dissidenti, pereżempju. Tajjeb ta' kemm Kristu kien dissidenti, dak l-aspett jaqbillhom huma tajjeb ma jsemmux ħalli nħallu kulħadd fil-paċi. Lil-ċerblu, għax jitkellem miegħu das li kieku għandu kumpann u ban, le, wara li ma ġewx aċċettat kif semmejtilkom fil-Knisja, għallu hekk serraħ rasek aħna qrib tiegħu, jiġifieri l-mulej, le, aktar minnhom għax ma għandna xejn bħalu. U l-arġid u l-asseta u lanqas pożizzjoni soċjali. M'aħniex eminenza jew eċċellenza jew onorevoli. Li mallem tagħna baxx bħalna. Li kieku jerġa' jiġi u jipprova jidħol fil-Knisja huma ma jħallux. Tajjeb u hawnhekk għandek l-ironija tkompli tfur. Le l-fundatur stess jiġi miċħud milli jidħol f'dak illi waqqaf fil-Knisja.
Il-karatterizzazzjoni ta' Dub Benjamin żewġ punti żgħar fuq dan il-karattru sekondarju ma fil-femma tiegħi importanti. Il-punti huma fil-fatt żewġ siltiet żgħar. L-ilmut tan-narratur daw l-mulej kien ikellmu minn waqt għal ieħor dejjem qalbu fitu bid-djalett tiegħu u xi drabi ta' bil-fors bil-Latin imgiddem u mimgħut bejn stienu. Ma kellux il-ħila jitkellem bid-den ta' wħud minn sħabu, iżda fin-naturalezza primittiva tiegħu kien jaraf jieħu l-ordnijiet istintivament mill-Vanċelu. U ġralu mhux darba jew tnejn li bekk sapruhu qiegħed jikser l-ordnijiet tas-superjuri tiegħu. Le għax imorru kontra xulxin b'xi mod daw. U s-superjuri baqgħu ħarsu lejn bħala qassis tat-tielet jew ir-raba' klassi. U waqt li qed naqra dan il-kliem ftakart meta kont il-mużew u dejjem kienu jgħallmuna fuq ċertu wieħed fil-kurat ta' ars. Tajjeb moħħi awtomatikament mar jisni nimmaġina li Wilfred Friġieri meta kienet jibni Dub Benjamin ġo moħħu forsi wkoll b'xi mod min jaf jekk mhux vera ġara kellu f'moħħu l-kurat ta' ars. Li jidhirli huwa l-qaddis protettur tal-kappellani jew x'hekk. Mela, għaw ħafna teologi għaw mekkus tal-infom teologija, imma mill-ftit illi nista' ngħid jiena l-influenzi teoloġiċi fuq Friġieri meta kienet jikteb sewwa. Friġieri jidher li qed iħaddan il-prinċipji fundamentali tat-teoloġija tal-liberazzjoni tal-Ewropa tal-Punent. Gerd Reinhard jgħid jikkummenta dwar il-mewġa ta' studji kristoloġiċi ispirati minn Jacques Leclerc f'nofs is-seklu 21, propju iż-żmien li fih kienet jifforma mqar f'moħħu sewwa, u l-moviment biex nerġgħu lura għas-sorsi, propju it-teoloġija l-ispiritwalità ta' Karlu Magnu. Papa Piju XI fil-40 anno jgħid li jikkummenta fil-missjoni storika tal-klassi tal-ħaddiema fil-fitwa tagħhom infushom. Għaliex qed insemmi klassi tal-ħaddiema x'hija l-iktar klassi għall-qalb Karlu Magnu u nimmaġina u x'hekk għall-qalb Oliver Friġieri. Il-konvinzjoni fundamentali ta' Magnu li l-problematika Maltija hija intrinsikament ibbażata fuq iktar mill-ġlieda bejn il-blu u l-ħomor le, iktar ġlieda distinzjoni klassista. Tajjeb aktar mill-politika bejn iż-żgħar u l-kbar. U fost iż-żgħar mbagħad jerġgħu jinqasmu. Le? Għatawnu l-klassi tal-Grand Mastri li jikmandaw li ma jgħidix darba ta' votazzjoni ssiba ħafna drabi ta' dan ir-romanz b'xi mod jew ieħor sewwa. Għatawnu l-klassi tal-Grand Mastri li jikmandaw qed jitkellem ovvjament fuq ismi kontemporanju, fuq isminijiet tagħna. Imma xorta għandna forma ta' Grand Mastri aħna. Jgħid li dawn baġġew l-gvernaturi Ingliżi u mbagħad l-onorevoli, ma xi forma ta' Grand Mastri dejjem ikollna. Tajjeb. Għatawnu l-klassi ta' Grand Mastri jikmandaw u l-klassi tal-qaddejja li jiġu kmandati. U semmejt l-akbar mass meeting għalkemm mhux qed nitkellem fuq il-poeżija hawnhekk imma hija poeżija fejn dan kollu jiġi spjegat b'mod konċentrat ħafna f'poeżija waħda. Iktar minn għand Karlu Magnu, min ma jridx bidla mill-qiegħ biex kulħadd isir indaqs, ma fehmx il-Vanġelu. U dawk li qegħdin ixandruh hekk ukoll jgħidulna żommu l-paċi. Żommu l-paċi. U l-paċi tfisser li l-onja jissoktaw jistanew u l-foqra jissoktaw jiftaqru. Mhux sewwa li l-Knisja tħalli kollox kif sabitu. U kieku naqbdu din l-slide u naqrawha illum kif qed nagħmlu naraw illi jisan kitbedda l-għod. Tajjeb, dal-kliem fil-fema tiegħi nħossu li jisom kitbedda l-għod. Ġifieri żgur ċertament jibqa' rilevanti dan ir-romanz fil-fema tiegħi. Sfortunatament jibqa' rilevanti. Mela, id-dinja imżewda bin-nies li jżommu l-paċi, is-nies tal-inġustizzja. Forsi l-slide nużawha anke tkun spunt ta' diskussjoni, tajjeb, għax mhux kull ma jgħid Oliver Friġieri bil-fors kulħadd jaqbel miegħu ovvjament, jew kull ma jgħid Karlu Magnu, tajjeb ma nafx x'jidrilkom minn kwotazzjoni bħal din, tajjeb, li hija ovvjament qed tinbena fuq paradoss,
Il-fatt li għandek ħafna nies li jżommu l-paċi dan huwa sors, huwa sis pedament tajjeb ta' ġustizzja. Issa, ukoll għal paradossi ġejjallu, le it-titlu huwa paradossali ħafna l-inżara antiklerikali. Mela, u dan ħareġ bih Fader Peter Celestin-Onglot. Manju friġġieri għandhom rwol ambivalenti fil-Knisja Kattolika jappartienu għas-sezzjoni ta' inżara antiklerikali. Il-terminu li ġalek tirrifletta ħafna kif jista' jkun inżara antiklerikali. Il-perspettiva reliġjuża ta' friġġieri analoga għal dik ta' San Franċis ta' Assisi, semmejna l-Martin Lutero, semmejna l-Kurat Tarsi, nsemmu Franċis ta' Assisi. Għandha lan li tirriforma l-Knisja skont il-missjoni oriġinali stabbilita mill-fundatur. Li kif qal il-Papa nerġgħu lura għall-Rum. U ħanikkonkludi dak li qal Friġġieri stess, however, the biggest part in Malta is not a political one. It is made up of the church in all its varied ramifications, ranging from deep faith to cultural identification. Mela, hawnhekk George post ngħidlek l-aħħar slide mi. Okay, jimmerġa fejn waqqafni. U jekk tiġi dejja nixtieq li forsi jkun hawn forma ta' diskussjoni fuq dawn l-aħħar punti li semmejna. Ma nafx jekk hawnx min jaqbel jew ma jaqbilx pereżempju. Mela. Grazzi ħafna David. Kommenti fuq daw il-punti li għajja David, Dr. Gallia? Nibda minn tal-aħħar, jiġifieri jekk hemm nisrani li kienu antiklerikali, kien Peter sara kienu blotta, niftakarli meta ħadd l-Università fost is-sittinijiet, għalina kien il-mudell ta' Xelluk. L-istudenti anke ġej minn ispirazzjoni politiċi differenti, dejjem konna l-Gugurjaw, il-għalli xaħseb kien l-unika figura dak iż-żmien illi seta' jqarribna xi ftit lejn dak li kien qed jiġri fl-Ewropa fis-sittinijiet u fil-Gwerrijiet tal-istudenti fil-68 għal dak iż-żmien ma rrilajniex kif irrevellaw fil-Franza u fl-Italja. Però laqqas konna nispaċifisti, jiġifieri organizzajna il-kampanja Vjara Maltin dak iż-żmien li ġabet bidla radikali fil-politika nazzjonali ta' social housing u ħaddija wkoll ċokol tagħna tal-eżempju tajjeb bil-protesti fil-Belt meta nħarajja Palaħ u protesti simili. U naħseb jiena Oliver meta kien qed jgħid dawk favur il-paċi qed jifavorixxu l-ġustizzja, naturalment hemm il-kelma paċi mhijiex użata fil-tifsira sabiħa tagħha, imma hija użata fil-dak l-atteġġjament kotard tajjeb tal-massa li sejrejtina tajjeb illi jaraw il-ġustizzja u jibqgħu sikta anke critics lura ma jsirħux m'għandhomx il-kazz li jisemmaw l-għalihom. Grazie. U rrid insaqsik, inti kont preżenti fil-Melija, u kont fil-Melija ukoll. Jew kont fil-Melija. Però kont ħadseb diskussjoni fuq dak iż-żmien hu lejn id-direzzjoni tal-87 liberali u tajjeb li nafru fih dar-Ruman parlamentari biex juri se naqablu għal xogħol importanti kien Pawl Tabarka. Li hemm ftit rabtiet bejniethom. Għax fil-panel kien hemm inqal ovvjament minn żewġ kampijiet opposti politiċi le, kien hemm inqallu kapulavur ir-romanz u kien hemm inqallu li kien falliment totali bħala romanz għax kien esej politiku. Għax l-istess l-istess prem, ma għax tiftakarx. Skużani, u sepp tal-għartiġi tal-gazzetta. Kommenti oħrajn? Xtaqt insemmi il-teknika tiegħu li inti ġbidt l-attenzjoni għaliha David, speċi mod kif jaqallek il-kelma paċi.
u jiskomodan ħafna. Jagħmilha u jagħmel il-meeting li semmejt inti bil-onorevoli l-diżonorevoli. U jiena issa vera fakkartex. Jien niftakar speċi nisma' lill-Oliver li jitkellem u speċjalment naqra xogħlijiet tiegħu u ninduna li qed jgħallimni il-kliem mill-ġdid. Incredibly, teknikament naħseb li dik kienet waħda mill-ħiliet naturali tiegħu, speċi għax hu kien kapaċi jara l-affarijiet mod ieħor u jara l-manipolazzjoni tal-lingwa għax il-paċi hija konvenjenti għalli għandu s-saħħa. U fl-istess ħin jara il-qawwa ta' ir-reinterpretazzjoni ta' dik il-lingwa. Nistandu ċaħġa, jina ħolqotna ħafna dik il-votazzjoni, għalix forsi għanka minn perspettiva li ġejjina minna tajjeb, semmejt il-Michel Foucault, il-paċi għamnek miexej li il-norma li qed kasbar li minn qed isofri li kien ġustizzja. Fitilu leħen il-Malti kellna xort li teżina ta' studenta tinbidel fil-taqsima speċjali propju dwar il-normalizzazzjoni dan il-romanz. U għalek sibta interessanti ħafna. Forsi l-aħħar kajwa l-ebil tal-kol aħħar slajd tija, minix ċert kemm dik għadha sitwazzjoni llum. Fuq din l-slajd. U norbot ma din l-slajd u għalli għattajt inti, daħħar darba għaw bħalissa xissejja, mux blokkata, daw li għamlu taġron poddata. U kien hemm nistieden zazu, fermi zarmini, li propju u affaxxinani għal il-Knisja bħalissa f'Malta għandha dan il-wol li hemm vojt kbir li ċertu nies qed ifittxu u li fil-partiti politiċi mhumiex isibu li tista' tkun partit politiku f'dan is-sens. Qed nirreferi fakruna ta' taxxaru twil li kien taxxaru dak għadha ma kien hemm il-votata kien jisir u Mark Lawrence. Ġifiri, u affaxxinajt fuq qed ngħid il-għana ta' żagħżugħ x'qed jgħid, ġifiri ma nafx għandux raġuni jew le. Però dak l-statement ma narax jirrifletti s-sitwazzjoni ta' il-riforma bħalissa mis-sinodu Va vera, imma mux jkun hemm rinnovament tal-Knisja f'Malta. anke l Dat irrikjara. Naħseb qed dokumenta fuq is-sitwazzjoni preżenti u differenti mhux nixtiequ li jiġri. Propjament. Ma nafx jekk hawn xi ħadd li naf li jista' kurjuż ħafna li nisma' dik reazzjoni mhux Għidna l-asmanti klerikali. Ma l-iktar tista' Pero dan il-xiswa tal-paċi u l-fakritni dak il-prinċipju mortalizzat fil-lingua latina, fil-lingua latin, si bis paċi parabellu. Jek inti trid il-vera paċi, tħejru hekk għal dan il-taqbit, għal dan il-salu politikament fil-istituzzjoni qegħdin. Ġifieri mariva u biex tiġi paċi vera, kan naraw fil-paċifismu. Mbagħad tiġi laqas paċi ma jgħidilha dik hija buddizmu. Allora iva, ġifieri hemm bżonn ta' kif anki telenormalju, anki dawn il-profeti ngħidhom jien li ma ħallux ġebla fuq. Għattajju, ġifieri biex. Ħalli nkun ħarġu il-kommenta fuq din l-istazzja. Jiena naħseb l-opinjoni tiegħi mhux dan nisajt mhuwiex ma jgħodx biss dwar Malta, jgħod dwar il-pajjiżi kollha fid-dinja fejn il-Knisja saret nazzjonalizzata. Bħalma ġar Malta, l-analisi tal-Knisja f'Malta
fil-blok East European kollu, fil-Ġermanja, fil-Ingilterra, kull l-Italja, kull imkien fejn il-Knisja hija nazzjonalizzata hija l-Ingilterra, Ġermanja hija l-Knisja tal-Istat, letteralment, ir-Russja, il-Belarus, kull imkien. L-analiżi tal-Knisja u dawn il-pajjiżi, inkluż Malta, ma tistax tkun waħda biss teoloġika, tkun l-ewwel qabel kollox antropoloġika u soċjoloġika. Il-Knisja hija soċjetà x'ngħidu għal ħafna żmien kienet is-soċjetà. L-ewwel ġurnata saret soċjetà. Għandek ħafna effett min-naħa tal-ispijiet li mhux tagħmel xi anke xi sa xi tlieta qablu li bdew jitkellmu li bdew jindirizzaw lill-komunità Islamija f'Malta mhux waqfu jitkellmu dwar il-poplu Malta Islami. Ġifieri dan jfisser li l-Knisja minn nifisha qiegħda tħares lejn nifisha jew għalmenu ħanallu lied għandha ħiel li tħares lejn nifisha mod differenti. Mod issa, f'sitwazzjonijiet l-analiżi hija komplessa ħafna, naħseb jiena l-ewwel pass huwa li rridu nirrikonoxxu li l-analiżi tal-Knisja f'Malta hija komplessa appuntu minħabba din il-firxa soċjoloġika antropoloġika. Il-Knisja kienet kollox Malta illum tilfet ħafna kredibilità, ġifieri dan huwa fatt ma nistgħux naħarbu minnu. Tilfet il-kredibilità kemm minħabba t-tort tagħha u kemm minħabba tort ukoll mhux tort insomma minħajja li ċ-ċirkustanzi tas-soċjetà li tipprogressa timxi quddiem sa ħafna argumenti progress u regress ħafna diskors minn dan. Il-punt hu li din is-sitwazzjoni. Naħseb kienet dak l-statement fil-2007 jekk qed nara sew. Malta fil-2007 dinja differenti, ġifieri l-lum ġurnata ma nafx benzina wara ma nafx il-sena. Hija xi differenti sħiħa, ġifieri għandek ħafna fatturi, ġifieri u mhux għax iżgħar u l-kbar tal-lum u l-żgħar tal-lum ieħor u ġifieri mhijiex kwistjoni ġenerazzjonali, hija kwistjoni komplikata ħafna u l-statement waħdu jiena ma naqbilx illi għandna nibqgħu sempliċement kif l-statement irid ikollu deconstruction, irid ikollu x'tip ta' ramifikazzjoni titkellmu, x'tip ta' Knisja titkellmu, x'tip ta' politika titkellmu, x'tip ta' Malta titkellmu, ġifieri dan huma x'tip ta' identifikazzjoni kulturali titkellmu, x'tip ta' fidi titkellmu, ġifieri kull kelma hemmhekk hija dinja ġifieri id-diskussjoni hija komplessa, ġifieri r-risposta mhijiex iva le, hija waħda komplessa. Fader Karona u l-argument qed niftakar, naħseb dak iż-żmien kien 2007 jew wara 2008 xi ħaġa magħhi. Malta kien sar konferenza fuq kultura u reliġjoni jew kultura u spiritualità. Niftakar kont azzjon jiena u waħda mill-taħdidiet kienet naħseb jiena tiegħi naħseb li meta nbidla għamilt qisu analiżi tas-soċjetà x'kien għaddejja u meta nbidla ta' kultura kont argumentajt li hemm bidla bidla ta' kultura hija sintomu ta' bidla fl-ispiritualità, fis-sensibilità spiritwali. U probabbilment dan li jista' jkun il-rwol tal-Knisja illum ġifieri jekk il-kultura hija qed tinbidel. Għalfejn qed tinbidel, x'inhu dak li jagħmel ma' din il-bidla u dik hija probabbilment hemm spiritualità qed tinbidel. Ġifieri naħseb li huma termi ta' hawnhekk ftaħt ġifieri fajn bomba li ftaħt ħafna elementi għal-sena li. Ovvjament soddisfazzjoni li kif Xarlo li tinfetaħ diskussjoni, soddisfazzjoni li r-romanz jinqara mill-ġdid kontinwament. Le r-romanz tal-River Friġi li ġieli dak huwa l-iskop li għamil il-preżentazzjoni. Grazie.
Grazzi. Issa ħanibqgħu madwar 25 minuta, nerġgħu nitlaqgħu hawnhekk għal 11:30 neqsin 5, ninżlu ftit tal-kafe u nieħdu xi ħaġa wkoll tal-ikel. Grazzi. Grazzi ta' din l-okkazjoni u l-istedina li fis-sem tiegħi din il-riflessjoni dwar Professur Oliver Frigieri. It-taħdita tiegħi semmejta itorri li għandu sissien fondi ħafna, hija kwotazzjoni minn dik li nsejħilha jiena l-parabola ta' tradizzjoni f'dak id-diskors jew dialogu bejn l-isqof u Dun Grejbel fil-Leibnazza li jiġi lura. Għal min għandu din il-verżjoni paġna 216 u paġna 217. Fit-taħdita Pawlu ta' Malta bejn il-loġika u l-mit fil-kelma, fil-kitba u fil-raġuni li kontajt fl-ewwel konferenza Oliver Frigieri f'Marzu tas-sena li għaddiet. Kontet dawn il-kelmiet li nitlobkom tippermettu li nikwotom il-ġdid. It-tifsira reliġjuża tal-ħajja jiena nara mhux fis-sens mifhum popolarment ta' twemmin jew ieħor falla jew fieħor, imma f'dak il-mutur li jagħti s-sens lill-ħajja. Il-kelma reliġjon ġejja mill-Latin religare li min-naħa tagħha ġejja wkoll mill-verb Grieg lego u li minnha wkoll noħorġu minnhom logos. Dan kollha jindikaw il-bit għaqda raġuni, loġika, liġi illi jżomm kollox fil-kien u li ma tħallix jaqa' fil-kaos u t-tifrik. Jew dak li fil-Ġenesi aħna nsejħulu it-toħu aboħu, it-taħwitu l-baħ. Dik il-logos li fil-Vulgata, traduzzjoni tal-Bibja bil-Latin, kif ukoll fil-Bibja bil-Malti, klibnija għal-verb, kella kelma. Din it-tema issa nixtieq li nkompli nesplora din id-darba kif tippreżenta ruħha fir-romanz Leibnazza niġi lura, li kif il-koll nafu parti mit-triloġija li ġib nisem Hekk tħabbat il-qalb Maltija, mitbuħ fl-2013, u f'din it-triloġija Leibnazza niġi lura kif naraħ jien almenu huwa romanz li nistgħu nsejħulu ħolqa jew feles fejn ir-romanzi it-tfal jiġu bil-vapuri u dik id-dajsa f'nofs il-port. Ngħid feles jew ħolqa fis-sens ta' romanz illi xogħlu hija waħda ta' għaqda bejn l-ewwel u t-tielet wieħed. Huwa dan il-ħsieb li mbuttani nagħżel dan ir-romanz għat-taħdita tal-lum li fiha nesplora mill-ġdid it-tema tal-loġika fis-sens profond tal-kelma hekk kif spjegajt iktar il fuq. L-ewwel punt ħiel ta' spiritwalità metamoderna. Aħna nistħarġu lil Oliver Frigieri u l-opra letterarja tiegħu mill-lenti tal-ispiritwalità. Impliċitament qegħdin nippruvaw insibu x'inhi l-attwalità tiegħu illum għalina f'Malta li bħal bqija tad-dinja għaddejja minn tibdil radikali maġġel li bħal jeżżes u fi żmienna fil-veru sens tal-kelma l-art illi fuqha tela dak li sa ftit snin ilu kien isawwar l-identità nazzjonali u dinjija. Paul Schwirek fir-reċensjoni tiegħu tat-triloġija li tbuha fl-2013 jitħaddet f'termini li kwota ta' The Malta We No Longer. Fil-waqt li jaraf ukoll li fiha the plot never becomes old-fashioned melodrama. Iżda li it eschews the black and the white. Karatteristika din li tirrifletti l-kultura metamoderna iktar bħala li kwota tarġa fl-iżvilupp psikoloġiku uman milli fażi kulturali qed li kwota hawnhekk lil Frajnacht. Nazzarda ngħid li Leibnazza niġi lura nistgħu nħarsu lejh minn din il-laqta ta' romanz bi ħiel ta' ħsieb metamodern. U nagħti 4 raġunijiet. L-ewwel, bħala feles jew ħolqa bejn żewġ romanzi oħra, bejn letterarju, li fi kliem Frigieri innifsu li kwota jorbot u jkompli mar-romanz ta' qablu iżda wkoll li kwota nerġa' lilu jista' jinqara għalih waħdu hemm din l-ambigwità. It-tieni, bħala romanz jitħaddet li kwota l-Frigieri dwar bidla ferħana jew fil-bidliet personali tal-personaġġi. It-tielet,
bħala tiftix għas-sempliċità, nikwota nerġa' l-Friġieri, anke biex jesprimi il-komplessità tal-ħajja. U r-raba' sforz, qed nikkwota direttament il-Friġieri, sforz fit-triq tat-tiftixa u taċ-ċelebrazzjoni tal-eruq ta' nazzjon li qiegħed jgħid. Dawn il-karatteristiċi Friġieri jesploraw kif jistqarru stess diversi prinċipji li jagħtihom stess fid-daħla tal-awtur u li hawnhekk se nieħdu minnhom l-ewwel waħda, ir-relazzjoni bejn il-liġi u l-imħabba, bħarsa fuq dik li nsejħilha jiena l-parabola tat-tradizzjoni. Bħala binja għolja b'sisien li jinsbu fil-qiegħan f'dak id-dialogu intimu bejn l-isqof u Dungrejbel. Il-qassis it-twajjeb illi huwa bħal tlaħħima tal-Kristu il-Logos, il-kelma, li mhux biss iwaħħad l-art mas-sema, iżda li jsir anke madwaru għajn ta' xirka u sħuħija tant meħtieġa fil-binja ta' dinja ġdida rappreżentata fil-raħal, fil-Knisja u fin-nazzjon li fihom iseħħu l-ġrajja tar-rumanz. F'dan ir-rumanz Friġieri qiegħed ir-relazzjoni bejn il-liġi u l-imħabba bħala l-ewwel prinċipju li jesplora u dan bir-raġun kollu għax tal-anqas fil-sema tiegħi dan huwa l-prinċipju ewlieni il-ħajta ta' Ariadne li taqqat ir-rumanz kemm fih innifsu kif ukoll ma dak ta' qablu u ma ta' warajh. Friġieri jikkummenta: My novels have convinced me that the best way to discover the present is to unearth the mysteries of the past. A lot of nostalgia creeps in, but it is all nostalgia about the present and the future. Parabola, miti u arketipi. Mhux kombinazzjoni li l-ewwel taqsima tar-rumanz tiftaħ bix-xena mill-loli, nikkwota r-rumanz stess, mill-loli ta' Kampnar li mill-art kien jidher qisu qiegħed jinfet is-sema u li minnu, nkompli nikkwota, il-leħen meqjus tal-qampina iż-żejra kien qiegħed jinfirex biex jaqgħad lir-raħlin kollha kienu fejn kienu. Hija din il-loġika tal-ewwel sentenza tar-rumanz qiegħed it-ton tal-ġrajjel tinfirex tul 451 paġna. Il-Kampnar huwa prefigurazzjoni ta' dak li ġej fid-dialogu bejn l-isqof u Dungrejbel, nikkwota tal-bini kbir u għoli, torri li għandu sisin fondi, li wisq ikbar minna l-kol. Minn hawn isfel ma narawx hemm fuq u jekk nitilgħu sa fuq net u nħarsu lura forsi nistorbu u xorta waħda ma nibqgħu naraw xejn. Simbolu dan li jfakkarni fil-mit ta' Xiva li der bħala plier tan-nar, oli u font jistieden lill-Braħma u lill-Vixnu arketipi tal-jien u tar-raġuni biex jippruvaw ikejlu l-oli u l-font huma jargumentaw bejniethom u jiġġieldu minn minnhom kien l-aqwa. Din l-isfida huma jitalmu jiddixxernu għaspejjeż tagħhom li hija l-umiltà il-muftieħ sabiex tifhem is-sigriet tal-plier li huwa id-dera tal-imħabba u l-kompassjoni. Hekk il-jien jirtab u r-raġuni ssir għaqlija. Fir-rumanz tagħna dan il-binjoli, it-torri u l-Kampnar bit-tokki preċiżi tiegħu jirritma l-ħajja f'ordni armonjuż u idilliku. Iwaħħad l-art mas-sema, iżda taħtu preċiż fil-Knisja għaddejja dinja oħra imqalba fil-ġewwieni ta' Katarina Mart il-Mibki Saverju. It-tnejn li huma, almenu mill-perspettiva tiegħi, huma personifikazzjoni tal-jien u tar-raġuni. Katarina il-jien, Saverju r-raġuni. Li minn taħt l-insien tgedwet u tħammem it-talb siket u stram ma' San Giuseppe. Dan il-qaddis illi f'qalbu ġismu u laħmu jiġbor ġrajja imqalba u ambigwa bħal dik ta' binta Susanna u neputija Wistin li fit-triloġija hija l-antitesi ta' dik li nsibu fin-narrativa biblika ta' Mattew 1:25. Għandna hawnhekk f'San Giuseppe u f'Dungrejbel figura kristika. Ir-ruħ maqbuda bejn littra tal-liġi u l-imħabba li liġi għalija nnifisha jew liġi fiha nnifisha. Żewġ plieri tal-umiltà u l-kompassjoni li jwasslu għall-għaqal li jiddixxerni u li jagħtu ħajja ġdida. Nistgħu naraw pereżempju it-trio ta' Katarina, San Giuseppe u Saverju. Lotja bweda pereżempju tal-bastun ta' Saverju li wiret minn missieru maħdum bis-sena, vinjam jiswa ħafna, bil-vajlora u l-maqbad, kollha sinjali dawn it-tradizzjoni, fidejn San Giuseppe juru din it-trasformazzjoni li simbolikament isseħħ fl-ispazju vojt tan-niċċa. Mhux fidej San Giuseppe, fl-ispazju vojt tan-niċċa li Katarina ma tistax tiftaħ weħidha.
Il-bastun huwa simbolu ieħor fir-romanz ta' dak li jirrappreżentaw it-torri u l-kampnar, il-binja għolja ta' tradizzjoni li trieġi u tmexxi. U allura l-mistoqsija li nistgħu nagħmlu hija liema hi l-liġi, il-logos, illi torbot kollox flimkien, il-kampnar li mill-art jirfet is-sema, il-bini għoli ta' tradizzjoni jew il-għaġna tal-ġrajiet imqalba fejn l-iswed u l-abjad jitfantu f'xulxin fi skala ta' gris li jkanġi minn skura ċar, jew bil-kontra. Quddiem dawn il-mistoqsijiet ta' narrattiva, il-personaġġi jieħdu l-koll deċiżjonijiet tagħhom. U dawn id-deċiżjonijiet li jieħdu jgħaddu mill-prova tan-nar ta' żmien li kif ngħidu bil-Malti waħdu jagħtina parir. Hemm żewġ deċiżjonijiet x'wieħed jieħu f'din in-narrattiva komplessa. L-ewwel waħda jew li timxi mal-konfini tat-torri ta' tradizzjoni u ħanikwota r-romanz li batejna biex bnejnija ġebla fuq ġebla fil-Bnazzi u fil-Malten, solar fuq ieħor. Fis-sod li b'mod ċar ħafna jifred, nerġa' nikkwota, il-dawk ta' ġewwa minn dawk ta' barra, ta' qudiemu u ta' madwar. Jew inkella t-tieni opzjoni, tieni għażla, li taqbeż dawn il-konfini li kwota tal-ħsieb li jieħu sekli biex jitrawwem u jsir konvinzjoni li ma jmerja ħadd. U hekk toħloq terremot, kompli nikkwota, biex jiċċaqla dan il-ħsieb ikollha titeżżes l-art u jekk titeżżes l-art xi ħadd ikollu jintradam taħta, xi ħadd ikollu jmut għall-kotra. It-tieni waħda hija dik li ħadu Graeber, figura fir-romanz li hija bħal inkarnazzjoni ta' San Giuseppe Kristu. Deċiżjoni koraġġuża li minkejja li ġarfet tradizzjoni paradossalment kienet espressjoni mill-aktar elokwenti tagħha għaliex sabet is-sisien li fuq nbena l-istess torri tat-tradizzjoni, tal-liġi, tal-logos li b'kompassjoni jgħaqqad f'armonija l-art u s-sema u l-bnedmin ma' xulxin. Paradossalment mhux daqstant it-torri li għadda mill-forġa ta' żmien iżda l-att innifsu tat-tiġrif u r-radam illi brieħtu inkixfu is-sisien. Huwa dan li l-isqoff fil-parabola ta' tradizzjoni kien insejħilha jiena qiegħed bħala sħiħ u etern. Hekk hemm miktub il-kwota. Hekk kien mill-bidu u hekk ikollu jibqa'. F'dan id-dawl dun Graeber u San Giuseppe fuq in-naħa u t-torri u l-kampnar in-naħa l-oħra huma żewġ naħat tal-istess munita tat-tradizzjoni, waħda mlaħma u miftuħa għal ħajja, l-oħra jibsa ġebel. Nikkwota l-Friġġieri, tradition has therefore its sort of ambiguity. Even though it is supposed to guarantee stability and certitude, if seen in the light of his essential definition, the priest must be superior to the change of time. So is he here. The man is drained, but his inner strength remains intact till the end. U hawn fil-fema tiegħi tinsab iċ-ċavetta li tenna nifhmu l-għala għall-Friġġieri, il-qassis u għall-eroj. Il-qassis jew in-nabi bħala wieħed mill-erba' arketipi tal-irġulija. Naħseb tema oħra din li nistgħu nesplorawha fil-Friġġieri meta ngħidu rġulija ġifieri m'hemmx raġlu mara ta' rġulija ġifieri dik bil-Latin ngħidula il-virtus, il-virilità, ġifieri xi ħaġa li inti tkun ta' sinsla dak is-sens. Fil-fatt ma l-arketipi tal-irġulija hemm ukoll l-erba' arketipi femminili. Li jelbu, din hija l-importanti, l-immaturità umana li teħel fl-infantilizmu steril u egoist. Friġġieri nnifsu huwa jikkummenta fil-figura ta' Dun Graeber jgħid li l-ġrajja tar-romanz tista' tinqara ikkwota as a representation of the intricate dilemmas undergone by a highly sensitive priest, fejn ikompli jispeċifika li the concept of priesthood somehow coincides with sensitivity of a high order. Il-qassis li fil-figura ta' Dun Graeber huwa l-imtarraf ma' Susanna l-imtarfa, jidher bħala a great common person, a humble priest who might have liked, jgħid Friġġieri, to build into a hero, the epitome of worthy insignificance. And so he is doomed to fail and to rot in his solitude. He is simply a saint, the odd one out in the whole social structure. The system necessarily rejects him. U propju għaliex tarraf jammar li lem għalhekk huwa bniedem talla, Friġġieri fil-romanz jsejħu bniedem talla, jiġifieri dak ta' dak, bniedem ta' dak li hu li lem mill-bqija, huwa l-qassis tad-discerniment li kapaċi jaqbes il-linja tal-konfini u għalhekk jifhem that his priesthood means being able to perceive truths through personal contradictions and misunderstandings. U hawnhekk f'dan is-sens li Friġġieri jaraħ ukoll bħala poeta għax iħaddem moħħu fi proċess poetiku u allura kreattiv bla ma jħalli lilu nnifsu jaqa'
il-sir tar-raġunar li huwa dejjem limitat. Friġġieri nnifsu jħaddem dan il-proċess u jrid idaħħal lil qarrej fih ukoll kif jistqarru stess. In writing a narrative work, one partly narrates herself, and essentially narrates everybody else. Narration is not what it seems superficially. It has nothing to do with storytelling, if not as a way of narrating a story. Anything is narratable, and every word is reducible to a verb. Morru lura għal dak il-logos li semmejt fil-bidu. Nouns, adjectives, adverbs, they are all dependent on doing. All verbs are then reducible to what philosophers call copula. In il-ħolqa, the verb denoting being. Għed nitkellmu hawnhekk fuq l-essenza, mhux qed nitkellmu fuq l-aġib. Allura fuq dak li huwa s-sies, mhux fuq dak kif jimmanifesta ruħu. L-eluq minn dak kollu. X'inhuma dawk il-valuri allura u nimmissu mal-qasam tal-ispiritwalità u l-elementi li għall-Professur Friġġieri jibqgħu sħabu bla taħrik bħala s-sisien ta' kull binja umana li ssaħħaħ il-fibra ta' soċjetà tal-bnedmin u tqawwija fil-qawmien minn taħt ir-radam tat-tiżżis. Jekk naqraw l-opra ta' Friġġieri mill-perspettiva meta-moderna, kif semmejt aktar il fuq, fi Friġġieri naraw ix-xewqa tal-qawmien tal-Feniks mill-ġamar tal-Irwiet. Metafora din meħuda għall-ispiritwalità metamoderna, diversi awturi, u li tfittex tibda mill-qasam mikrokosmiku sabiex tinfirex għal dak makrokosmiku permezz ukoll tal-qari u r-reviżjoni mill-ġdid tan-narrattivi l-kbar li jsawru l-identità u jgħaddu valuri eterni u universali. Hawnhekk fl-aħħar jiena nislet 5 għodod li jagħtina Friġġieri fl-opra letterarja tiegħu u li nistgħu nieħduhom magħna għallum. L-ewwel, id-distinzjoni bejn is-sisien tat-tradizzjoni mill-binja nnifisha li nbniet fuqhom li twassalna sabiex ma nibżgħux naqsu l-konfini ukoll jekk il-binja li bnejna matul iż-żmien tiġġarraf. L-istess ġebel minn din il-binja mġarfa nibnu binja ġdida fuq is-sisien li ma jitħarkux. It-tieni, il-primat tal-esperjenza fil-ħarsien tar-relazzjonijiet umani mejxa fil-mikrokosmu tan-nukleju familjari, tar-raħal jew il-familja wiesa iżda qrib. U fix-xirka tal-bnedmin fir-Rumanzi l-Knisja li tina l-għodot tas-simbolos fil-prinċipju ta' twaħħid li hu l-oppost tal-prinċipju diabolos, il-prinċipju tat-tixrid. F'kull simbolum jenna nsibu dak is-sens li jaqqad u allura il-loġika jew ir-raġuni aħħari tal-ħajja. It-tielet, il-ħtieġa tad-dixxerniment imqanqal mill-umiltà li quddiem sfidi komplessi u ħafna drabi komplikati jenna nistħarġu sabiex nieħdu deċiżjonijiet prudenti ittemprati mill-għaqal tal-imħabba, il-kompassjoni, is-solidarjetà li huma l-muftieħ li jiftaħ il-bieb tas-sens veru ta' kull liġi u tradizzjoni. Ir-raba', it-trasformazzjoni tal-jien u r-raġunar permezz ta' proċess poetiku li jaħyi u jgħaqqad in-narrattiva tal-ħajja. U l-ħames u l-aħħar, il-virtù tal-kuraġġ li żommna weqfin fil-konsegwenzi li jaqgħu fuqna meta nieħdu deċiżjonijiet li jmorru lil hemm mill-interessi tal-jien u tar-raġunar egoist u magħluq fih innifsu. Grazzi. Grazzi, Fader Xajba, tal-intervent tiegħek. Għamx mistoqsijiet jew kummenti? Jekk mhux mill-udjenza forsi minn min qed segwina. Grazzi. Mela nistgħu ngħaddu għat-tieni intervent ma nistieden lill-Fader Jonathan Farrugia. Allora, saret tajjeb lil kulħadd, iżda sar 2 minuti, u qed nixtieq ringrazzja lil Fader Charlo li konvinċieni nagħti dan il-kontribut.
u nixtieq ngħid proset lill-kelliema kollha u anke l-organizzazzjoni. Jien ħankellimkom fuq il-paradoss tas-salib fit-tislima lil Kristu Sidna. Qegħdin fir-Randan, allura xi ħaġa tagħmel tajjeb ukoll anke f'dan iż-żmien. Fl-istudju tiegħu tal-poeżija Tislima lil Kristu Sidna ippubblikat sena ilu il-parti fejn jitkellem dwar kif din il-ġabra ta' 99 vers oriġinaw fil-moħħ u fl-esperjenza tal-poeta, Dr. Terence Portelli jikteb li Oliver Fitzgerry f'din il-poeżija xtaq iressa u jdaħħal f'qalb il-Maltin lil Kristu bħala esperjenza unika, paradossali u kumpann fidil fit-tqatija li lin minn kull trionfaliżmu reliġjuż li Fitzgerry qisu bħala dawwa jew sfruttament tal-fidi. F'din il-preżentazzjoni limitata tiegħi ta' din il-poeżija ta' Fitzgerry se nipprova nimxi ma' dawn il-punti li jsemmi Portelli f'din is-silta li għadni kemm slitt. Dan se nagħmlu minn lenti ta' saċerdot teologu u mhux minn lenti ta' studjus tal-Malti jew ta' Oliver Fitzgerry għax lajna wieħed u qas ieħor. Punt tajjeb minn fejn nibdew f'din il-preżentazzjoni huwa il-kliem li Fitzgerry stess jgħid fid-daħla għal ktieb poeżiji miġbura ippubblikata sena wara li deret għall-ewwel darba it-tislima lil Kristu Sidna li fil-fatt tidher fl-aħħar paġni ta' dan il-volum. Fitzgerry jitkellem dwar xi tfisser il-poeżija għalih, dik li kienet l-għażla ewlenija ta' tfulitu minn ħafna snin qabel daħal f'setturi oħra ta' studju u kiteb forom oħra tal-letteratura. Il-poeżija baqgħet għalija il-forma speċjali ta' kitba, il-forma li żjed sintetika u qawwija li biha l-qalb tikser kemm is-silenzju tagħha. Alla l-imħabba il-mewt. Fid-daw tal-fidi li biss trott sens lill-assurdità tal-ħajja u bl-intensità ta' qalb mixewla u miftuħa u bil-ħsieb kontinwu ta' tmiem bħala sentenza tal-ħajjin kollha, hekk fimt li kelli nikteb il-poeżija bla ma stajt u bla ma ridt nikteb mod ieħor. Huwa punt kurjuż ħafna li fit-tliet temi li Fitzgerry stess identifika bħala l-ewlenin fil-poeżija tiegħu, Alla huwa ppreżentat fl-ewwel post. L-imħabba u l-mewt, iż-żewġ temi l-oħra, jekk nieħduhom minn lenti teoloġika, nistgħu nqisuhom bħalma naħseb li kien iqishom hu wkoll bħala l-manifestazzjoni u l-konsegwenza tar-relazzjoni ta' Alla mal-bniedem u tal-bniedem ma' Alla. Iċ-ċentralità ta' Alla fil-kontribut poetiku tiegħu għalhekk nistgħu ngħidu li ma hemm l-ebda delta dubju fuq. Il-punt ieħor minn din id-daħla li fl-opinjoni tiegħi għandu jissemma għax jiena nifhmu ftit aktar il-poeżija li se nitkellmu dwarha huwa fejn Fitzgerry jgħid li l-assurdità tal-ħajja tingħata sens biss fid-dawl tal-fidi. Fitzgerry ġej minn ġenerazzjoni ta' Maltin li tassew jistgħu jgħidu li raw lil Malta tinbidel. Mhux biss fejn jidħol il-progress, kemm tajjeb kif ukoll ħażin, imma wkoll f'dak li huwa l-istil ta' ħajja tal-Maltin li qed jaħdmu l-valuri konservattivi li sawruhom bħala poplu u flokhom qegħdin idaħħlu oħrajn aktar progressivi u ntenni kemm tajbin kif ukoll ħżiena. Fitzgerry ma ddejjaqx ishom mal-linja konservattiva fejn jidħlu l-valuri u dan ma għamlux biss fil-moħħi tal-għażliet privati tiegħu imma kitbu ċaru tont fil-versi tiegħu. Bħalma kien jagħmel il-mudell tiegħu Duncan 50 sena qabel. Din ta' Fitzgerry kienet għażla profetika fi żmien meta ma kienx għadu moda li tkun persuna ta' fidi. Nemmen li meta nifhmu napprezzaw din l-importanza li hu jagħti lil fidi nisranija f'ħajtu, inkunu nistgħu intemu aħjar mhux biss it-tislima lil Kristu Sidna, imma wkoll il-poeżiji ta' tema reliġjuża l-oħra tiegħu, kif ukoll il-mixja esistenzjali li jagħmel dan il-poeta fuq medda ta' kważi 50 sena fejn id-dawl li jmexxih kien dejjem skont kliemu il-fidi. Nibdew bl-ewwel tema. Il-kurċifiss fil-qalb tal-bniedem bħala esperjenza unika. It-tislima lil Kristu Sidna fiha Fitzgerry jilgħab ħafna bl-emozzjonijiet ta' min qiegħed jaqra jew jisma'. Il-kelma jilgħab mhux qiegħed nuża b'mod negattiv. L-emozzjonijiet ġbronati mis-sensi qegħdin hemm biex jinvolvu lill-bniedem b'mod aktar konkret f'dak li qiegħed jiġri madwaru. Kull poeżija jekk miktuba tajjeb
għandha l-kapaċità li taħtaf lil qarrej jew lis-semmieħ u tpoġġih fil-post fejn iridu l-poeta. Il-post fejn Friġġieri rid iqiegħed lil min jidħol f'kuntatt mat-tislima lil Kristu Sidna kien quddiem il-kurċifiss. Imma dan kien il-post fejn kien jinsab huwa stess. F'din il-poeżija Friġġieri ma jippruvax jisforza lis-semmieħ jew lil qarrej f'dinja estranja jew fantastika. Kull ma jagħmel hu li jistiednu jidħol fil-maqdes fejn kien jinsab hu. It-tislima l-ewwel qabel kulħadd kien għamilha hu. Il-kurċifiss li rrid iressaq lejn qalb il-Malti kien ġa ilu li daħlu f'qalbu minn ħafna snin qabel. Fil-poeżija Mulej li qegħdin taraw fuq l-iskrin li hija l-ewwel waħda ta' tema reliġjuża fil-ġabra ta' poeżiji, dan joħroġ diġà ċar ħafna. Ma nafx Mulej kif dak li nħoss qalbi se naqbad fom minn roddu sħiħu safi. Sabiħ fil-lewn u l-ħsieb, għani fil-kelma, kif trabba l-ewwel ġewwa qalb sikta. Ma nafx tassew. Nixtieq li ntira l-ħdanek fuq ġwiena ħlana li inti jogħġbok tagħtini biex nola l-fuq u nolli l-ħuti miegħi fejn tammar int poeta tal-poeti. Jekk nimxu l-qoddim numru ta' snin u niġu għat-tislima, Friġġieri jibda l-poeżija bit-tema tal-istennija u fl-aħħar vers u nofs tal-ewwel strofa jgħidilna għaddi u ibqa' dieħel Mulej fi-triq qadima li stennietek. It-triq qadima hija l-istorja tal-individwu li jaraf lil Alla mill-esperjenzi ta' ħajtu jekk iħallilu l-bib miftuħ. Imma hija wkoll l-esperjenza tal-umanità in ġenerali li ftit kibret fil-għarfien tagħha tar-rivelazzjoni ta' Alla. L-isfumatura tal-istennija timplika li jgħaddi kemm jgħaddi żmien il-bniedem jaf jew ma jafx dejjem qiegħed ifittex u jistenna xi ħaġa akbar minnu. Din il-mixja tal-umanità li bil-mod il-mod ħalli lil Alla jidħol f'qalbha hija rappreżentata minn 3 personaġġi tat-Testament il-Qadim li jissemmew fl-ewwel strofa: Adam, Ġob u Ġeremija. It-tlieta li huma fl-istejjer tagħhom ta' tfittxija f'direzzjoni żbaljata li waslet għall-mewt, ta' tbatija fis-silenzju u ta' lamentazzjoni f'isem poplu infidi, b'xi mod iltaqgħu ma' Alla permezz tal-kelma tiegħu, il-Logos. Din hija l-istedina li qiegħed jagħmel il-poeta biex bħalhom min qiegħed jaqra jew jisma' iżomm id-dejn miftuħa għal dik il-kelma, il-Logos, li permezz tagħha biss Alla jista' jidħol fil-qalb. Għal Friġġieri, din it-tfittxija tal-qalb għal Alla kważi hija parti minn natura tiegħu, anke meta dil-qalb stess titlef fit-triq fit-tfittxija tagħha, kif naqraw fil-bidu tat-tieni strofa tat-tislima. La tinħasabx, intafx se ssib fil-bniedem li qalbu s-suq lawnu lin bla jaraf minn fejn se jgħaddi biex jiltaqa' miegħek. Forsi huwa proprju f'dan il-bandin minn naħa l-oħra li jagħmel l-esperjenza ta' Kristu u tfittxija tiegħu bħala waħda unika. Kull tfittxija li ma tippreżentax devjazzjonijiet hija xi ħaġa monotona, komuni, tant komuni li lanqas biss hija possibbli. It-tfittxija mgerfxa grazzi għall-gerfix tagħha hija ħaġa unika, tant unika li kulħadd fl-istorja tiegħu jgħaddi minnha. Għalhekk it-tfittxija tal-qalb għal Kristu b'dak kollu li juġib miegħu, dbatija, ferħ, immaġinazzjoni, paċi, hija unika għal kull min ifittxu. Ngħaddu għat-tieni tema, l-kurċifiss fil-qalb tal-bniedem bħala paradoss. It-tema tal-paradoss li huwa Kristu imsalla għal bniedem li qed jikkuntemplah hija l-aktar waħda qawwija fit-tislima. Il-parti l-kbira tal-poeżija li tiġbor fiha mit-tieni sal-5 strofa titkellem fuq dan il-paradoss li jidher fil-ħajja u l-passjoni ta' Kristu u fil-mod kif il-bniedem illum jirreaġixxi għalihom. Minn barra t-taqbida kontinwa li jgħaddi minnha Kristu tul il-missjoni tiegħu fejn in-nies daqqa temmen u daqqa ma temminx, tara l-mirakli u titlob xhieda ta' divinità, tikkundannahu għax li taf li huwa innoċenti, eċċetera. L-ikbar paradoss, l-opinjoni tiegħi, jidher matul ir-raba' strofa f'10 versi fejn Friġġieri jpoġġi fuq l-istess pjan lil Betlem u l-Golgota. It-twelid u l-mewt, iż-żewġ festi li fil-Kristjaneżmu huma ċċelebrati bil-ferħ ta' festini u rigali u bidwejjaq ta' sawm u astinenza. Dan it-taqlid
Dan il-paradoss jirrifletti wkoll l-oriġini ta' din il-poeżija li nkitbet propju tul il-vakanzi tal-miliet tas-sena 1999. Għal xi raġuni il-ġranet ferrieħa li fihom il-protagonista huwa l-bambin tal-miliet li l-poeta wasluh biex jikkontempla lill-istess bambin imma msalla. Hawn jista' jkun li Friġġieri mod impliċitu qiegħed jagħti xhieda ta' aspett ta' profondità u maturità ta' fidi li kellu. Li ma' profondità u maturità għajla jinsabu ħafna persuni oħra li jgħidu li huma nsara. Għalih Kristu huwa wieħed, ma jistax iħares lejn il-bambin bla ma jara fih il-kurċifiss. Jekk nagħtu daqqatajn ħafifa lejn siltiet minn poeżiji oħra li jippreżentaw diversi opposti, nistgħu naslu għal biex napprezzaw ftit aktar il-mixja li jagħmel Friġġieri minn dawk il-poeżiji sat-tislima. Fil-poeżija Tifkira ta' rtir fis-seminarju fl-1964, il-poeta jdur lejn il-mulej u jgħidlu hekk. Għax int mulej taf tnissel l-oħla tagħha, taf tbiddel f'dawl id-dlam, fis-sliem id-dnub, taf tifrex del li lena fuq in-niket u f'daqqa taf iġġennen leħrex qlub. Snin wara, fl-akbar mass meeting, miktuba wara proċessjoni tad-duluri, terġa' toħroġ din it-tematika ta' Kristu li jaqleb l-affarijiet ta' taħt fuq. Naqqax ġo moħħna dil-Kostituzzjoni bla klawżoli u tiġbid, bla diskussjoni, ja dittatur ħanin, ja kriminali, li ksirt il-liġijiet banali kollha biex kxift il-ħaq tad-dinja stramba tiegħek. Ja proletarju li fdejt li sfidajt l-imperi biex bnejt bid-dem l-akbar istituzzjoni, kuxjenza li tkun sabet qabel tfittxet, fuq l-għolja taż-żebblieħ bla privileġġi. Waqqaft il-Parlament fuq 12 idiota, ma bżajtx mill-folla u rid sal-aħħar siegħa tkun arroganti timidu li mewtek jibkuha biss il-mara li welditek, ministru li ħabbejt u eks-prostituta. Wara daż-żewġ poeżiji, id-darba li jmiss li Friġġieri jidħol fid-dettall fl-opposti tal-opposti f'kuntest ta' poeżija madwar il-figura ta' Kristu huwa fit-tislima. Waqt li daż-żewġ poeżiji li semmejna Kristu huwa l-protagonist li jagħmel l-azzjoni u li jbiddel in-niket ferħ bid-dnub fi-sliem u li huwa dittatur ħanin u arroganti timidu, fit-tislima Kristu huwa dak li jara l-paradoss impoġġi fuqu minn min qiegħed qudiemu. Se jfittxu fik mirakli u jistaġbu, imbagħad jistennew u l-għaġib se jinxfilhom, se jifxilhom, se jitolbuk xhieda li inti Alla u se jemnuk u se jsejħulek midej u int se tweġibhom bis-silenzju u skit ikun għalik akkuża ġdida, tkun ħati li tkellimt, ħati li tiskot. Apparti, skużawni, aktar lampanti huwa l-paradoss li joħroġ fir-reazzjoni tan-nies għal Kristu skont dak li ra bajnejh Friġġieri tul ħajtu stess. U trabba indottrinat li Kristu se jkun dejjem rebbieħ, ħaġa li jista' jkun kien jemmina kulħadd sa snin 90. Imma lillum il-poplu ġenerali m'għadux interessat fiha. Fl-akbar mass meeting naqraw dan li ġej. Għalhekk imxiet warajk dil-gżira fqira, għalhekk fil-falliment tal-ġrajja tiegħek lemħet il-falliment tal-kriżi tagħha. U bkew warajk il-blu u bkew il-ħomor, u mxiet il-minoranza u l-maġġoranza. Għax int biss, diżonorevoli Kristu. Int biss fil-blata tħallsa ġewwa, fil-qlub tal-imġarbin int biss taqdu. Bla kliem tal-okkażjoni lil dal-poplu li qatt u qatt u qatt ma ċaħdek sissa. B'nubietna ma jiġħdux u bid-nubietna trid tara fina n-nies li jemmnu fik. Bluwatna ma jinsewx u fi bluwatna ta' ħomor u ta' blu trid tara frazza li refet l-ogħla post f'pajjiża għalik, islim għalik, diżonorevoli Kristu. Iżda snin wara, fl-ewwel ġranet tas-sena 2000, meta kienet qed tissawwar it-tislima, il-poplu li ħalla l-ogħla post tal-Kristu u li qatt ma kien se jiġħdu kien inbidel. Matul is-sekli n-nies jgħaddu minn taħtek, jarawk hemm u fis-solitudni tiegħek. U kollha jistennewk tlistenkel moħħra biex il-Kalvarju tal-2000 sena jgħaddi u jgħaddi kull Kalvarju tal-1000 sena oħra. Żammejta bis-sarik li nitmin kelma. Int skiet tal-dejjem, iżda skiet jitkellem. Il-poeta li huwa dejjem ankrat fir-realtà tas-soċjetà li qiegħed jgħix fiha ma jistax ma jindunax li l-konvinzjonijiet ta' niesu qed jinbidlu.
fejn qabel kien ċert li l-poplu qatt ma kien ċaħat li msallaq, issa jaraf li n-nies jgħaddu minn taħt is-salib l-indifferenza kollha, bla ma jippruvaw jerfgħu seba' biex jitaffu dik is-solitudni li għandu. Anzi, jistennew xi ħaġa oħra minn għandu li ma fadallux joffrih li fiskiet. Tielet punt, il-kurċifiss fil-qalb tal-bniedem bħala kumpann fidil fit-tbatija. L-ispunt ta' skiet wassalna għall-aħħar tematika li se nitkellem fuqha fil-qosor. Friġġieri jikkwalifika dan l-iskiet bħala skiet li jitkellem. Imma jitkellem għal min? L-iskiet ta' Kristu msallab jitkellem biss għal min u għaddej mit-tbatija u mhux biss. Min għaddej mit-tbatija għaraf jannaqa' miegħu bħalma Kristu għandna is-salib u qiegħed ifittex li din l-esperjenza jankra fi Kristu li qiegħed ibati. Għal-friġġieri ħadd ma jista' jifhem lil min qiegħed ibati daqs Kristu, għax dan sa minn twelidu għaraf id-tbatija x'inhi. Kristu li bdejt tissallab fuq maxtura, imkeċċi fit-twelidek, maħrub, meddet, imfaħħar u mibgħut. Imxejta waħdek it-triq iebsa kollha u intu tilha l-Golgota ħsibt f'Betlem u rġajt ftakart li t-tnejn jixxiebħu f'kollox. Is-skiet huwa dak li friġġieri jsejjaħlu it-tmien kelma li għal min qiegħed ibati u qiegħed ifittex il-Kristu tinbidel fis-stedina. U anke għaliex fil-tbatija ħafna drabi l-aktar ħaġa li tista' takkumpanja b'mod validu huwa proprju skiet. Friġġieri jgħidilna jgħid il-Kristu biex kull min jitla' ħdejk bil-ġrieħi tiegħu jimtet wkoll ma' ġenbek fuq salibu u minn hemm fuq jistenna l-mewt u l-qawma il-mewt u l-qawma. L-istedina biex il-patut jimtet ma' ġenb Kristu mija xejn aktar minn stedina l-intimità. Ħafna kittieba nsara u qaddisin minn Oriġena l-Girgor ta' Nissa, għal Teresa ta' Avila u Ġwanni tas-Salib, tkellmu fuq il-ferita tal-imħabba li tissarraf f'intimità bla qiegħ fejn dak li qiegħed ifittex ferut jintilef fl-abbiss tal-imħabba tal-maħbub. Għan-Nisrani skont Friġġieri, it-tbatija tagħmel sens biss jekk immexxija mid-dawl tal-fidi tingħaqad ma' Kristu. U daqstant ieħor, il-kurċifiss jagħmel sens biss jekk ma jibqax biss ġbija mdendla ma' ħajt jew wieqfa fuq altar, imma jiġi mistieden isir kumpann minn min qiegħed ibati. Għal min it-tbatija jaħrabha u jirribella kontrija, il-kurċifiss ma jista' qatt jagħmel sens. U min lil Alla f'ħajtu telqu mhuwiex meħlus mit-tbatija, għaliex it-tbatija hija l-wirt ta' kulħadd. Jażel min jitlaq lil Alla f'ħajtu jażel li ma jkollux il-faraġ ta' dan il-kumpann li jifhmu u li għadu sal-lum ibati miegħu. Hawnhekk nara li jsibu posthom dawk l-iskizzi tal-kurċifiss li ħarġu minn id Friġġieri. Fihom kollha il-wiċċ ta' Kristu huwa mistur. Min daqqiet huwa mistur kollu, min daqqiet għajnejh biss. L-istedina biex il-batut jimtett fuq is-salib lejn Kristu hija wkoll stedina biex jara dak il-wiċċ mimli tmija u ħniena. Forsi il-poeta artist qatt pinġan dettalji tal-wiċċ għaliex jaraf li kull individwu jara wiċċ Kristu b'mod uniku. Dak li raw ma setax jaqsmu ħadd ieħor għaliex ma setax ikollu l-istess tifsira. Eluq, it-tislima li Kristu sidna fiha mistoqsija waħda biss fit-tmiem l-istrofa ta' qabel tal-aħħar. Għaliex ma taqlaqhomx wara 2000 sena. Il-poeta hawnhekk qiegħed jirreferi għall-insieme. Hija mistoqsija li qiegħed jagħmel lil dak li sallum għadu msalla fuq xi ħaġa li tmiss lilu li qiegħed jisma' mhux lilu imma li qiegħed jitkellem, lil min qiegħed ikellem. Innotajt li fil-poeżiji bikrin meta Friġġieri poġġa mistoqsija lil Mulej kienet dejjem dwar xi ħaġa li tikkonċerna lilu personalment u mhux lil Kristu. Bħalma naqraw pereżempju f'Talba u f'Meta Mulej. Nistaqsik biss kif nista' meta jisbaħ u nkun għadni fejn jien nofroq il-folol li qed irossu fuqi u nara fleħnek minn ħsejjes minn qalb il-ħsejjes. Mulej fadal xejn nimxi. Il-poeżija l-oħra, il-lejla wkoll Mulej li rieġa' nagħlaq bil-mod il-mod bieb ieħor quddiem wiċċi. Erġajt ħaris fit-tul bajnejk f'għajnejja. Jien naf li qed tistenna li minn fommi toħroġ darb'oħra il-mistoqsija eterna. Għaliex? U int ma tweġibx u tibqa' tqalleb ġo qalbi sakemm f'moħħi jqum li mordi.
u nejja nistaqsik u int tirbaħli. Indejjem tirbaħli, iżda kull rebħa għandha misteru li jibqa' jirbompja fil-kuruturi mudlamin ta' moħħi, kuljum, sakemm tara ġo wiċċi imen bħal-qija. Imbagħad tħoss bħali l-kesħa ta' barra u tiftaħ bieb għalija. U meta mulej. Forsi sas-sena 2000, meta ħażżeż dawn id-99 vers, Oliver kien għaraf li l-esperjenza tal-ħajja imdawla bid-dawl tal-fidi kellha tkun dik li tagħtih ir-risposti li qed ifittex dwaru. Lil mulej kellu jistaqsih biss dak li jikkonċerna lilu biex jifhmu aħjar. U tweġiba tinsab fi skit kark bit-tifsiriet li l-bniedem mistieden jiskopri ftit tul il-mixja tiegħu lejn dak li jemmen fih. Jien għandi l-għaġġ u tkun ir-rieda tiegħek. Kollox mitmum u fidejk nerħi ruħi. Minn mindu skitt kull kelma tiegħek tidwi biex tiġbor fiha sens li jfisser kollox. 2000 sen ilu, illum u 1000 sen oħra. Grazzi. Grazzi ħafna Padeġi. Għaw xi mistoqsijiet jew kummenti qabel ngħaddu għat-tielet u l-aħħar Bernard. Disclaimer. Jiena Malti salu li fil-skriptet. Għatlik disclaimer, Malti salu li fil-pissament. Kienet vera ċara, naħseb li differenza bejn waħda l-poeziji li kwatajt minna l-akbar masmi, li kumbat il-poezija li fukajt fuqa. Ħassejt għadin il-differenza fil-lingwaċ ċellejt. Għax inti naħseb li karrat kontinuità. Differenza, speċi meta kien l-akbar mass meeting kien għadu bl-idea anke bħal tkellem fuqha David Aloisio fil-sessjoni tiegħu speċi li l-ikbar partita l-Knisja fil-fatt dik il-poeżija bħalma nasbu jgħid li l-unika wieħed li għandu partit kbir li dejjem ġib il-maġġoranza huwa dejjem Kristu. Però fit-tislima dik tidher li l-ħsieb kien inbidel imbagħad. Ovvjament anke naħseb fuq dak li tkellimna dwaru fis-sessjoni ta' qabel speċi il-poplu li jinbidel, li mhux qed ngħid jimxi fit-tajb jew fil-ħażin, il-poplu li jibdel l-opinjoni tiegħu anke fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu bihom. Jiena id-differenza hekk rajta sakemm jidher dak l-akbar mass meeting kien għatem dik l-idea li l-poplu Malti għadu poplu ta' konvinzjoni l-Isranija kważi li ma tiċċaqlax. Però fit-tistima l-Kristu Kurċifiss, fit-tistima l-Kristu Sidna, dik l-idea ta' differenza kienet ħarġet ħafna. Dik il-bidla l-poeta ħassi ħaġa inbidlet, in-nies illum ħarġu l-Kurċifiss huma differenti. Speċi għadhom qegħdin jistennew xi ħaġa oħra. Mhux it-tip ta' ħaġa li tħares li tara bħala s-sultan jew il-mixxej jew dan. Mistoqsija oħra jew xi kumment ieħor? Okej, mela naħseb nistanna dwar Robert Farrugia. Għabba xej, grazzi ħafna l-organizzatori u tal-istudina. L-opportunità naqsam s-sibijiet magħkom ukoll. Permettu li nibda din ir-referenza li Georg Karl Barth. Li f'intervista fuq Time Magazine fis-sittinijiet kien stqar kemm huwa essenzjali li konna l-Bibbja fit u l-gazzetta fl-oħra. Iżda jbissina wkoll biex ninterpretaw il-gazzetta mill-Bibbja u mhux kontra. Personalment, din l-istqarrija laqtitni jew tolqotni ħafna fix-xepp qawwi li nħoss li hemm fil-kitba u l-ħajja tal-professur Oliver Frigieri. Infatti f'dawn il-kentejn qosra tiegħi sar inkludu wkoll aspetti mhix jartikli tiegħu. Frigieri ma jinħass li kellu udjenza speċifika f'moħħu, anzi kif naraħ ħajjien f'kuraġġ kbir jixħed ix-xbieq wiesa' tiegħu
sabiex kemm jista' jaqbad nies mingħajr ma jnaqqas is-sustanza u l-profondità ta' ħsibietu biex jipprova jintoġob lil kulħadd. Infatti, il-kuraġġ għalija l-inqas fi friġġier huwa ċertament fil-qofol tal-ħajja u l-entità tiegħu. Biex inkompli ma' din it-tema ta' ġbik u s-sajt, se nibda billi nispjega ftit it-titlu li nażilt għal din it-taħdita. L-ewwel parti tat-titlu li huwa l-barra fil-fond hija frażi li jien ħadd mill-Vanġel ta' San Luqa fejn hawn l-Evanġelista jrakkontana l-mument meta Ġesu qabad u tela fuq id-dajs ta' Xmun u qal aqdef il-barra fil-fond u kalaw ix-xbiek tagħhom għas-sajt. Kif nafu t-tweġiba onesta ta' Xmun kienet mallem, għamilna lej sħiħ nitħattu u qbadna xejn. Imma la għattejt int ħankala xbik. U hekk għamel u qabad qotra kbira ta' ħut li xbik kien għodu nqasam. F'dan ir-rakkont dejjem ħassejt li hemm il-qofwa tal-vjaġġ interjuri tagħna, miġbura fi ftit kliem. Hawn nara mument proprju ta' għażla li rikjedu mhux biss kuraġġ u fidi kbira imma fuq kollox umiltà straordinarja. Infatti għażilt din il-frażi fit-titlu li taħdita proprju biex titkellem ftit ukoll dwar l-umiltà fil-ħajja spiritwali u kif dik torbot mal-kitba ta' Friġġieri. Biftit immaġinazzjoni nistgħu narfu li meta nkunu fil-fond aħna awtomatikament niċkienu. Filwaqt li meta nibqgħu fil-baxx aħna nħossuna kbar. Nistgħu naħsbu fl-eżempju ta' meta morru nhom. Mhux għax verament jiġri xi ħaġa li ġisilna, imma hemm dik il-qagħda ninbidlu u narfu minn aħna verament quddiem il-kobor li jiblana. Bħal Xmun li Friġġieri narah li laqa b'għożla u b'umiltà din l-istedina li ħroġ ċaqdet barra fil-fond minkejja li jaf li hemm barra hemm dlam l-inċertezza, l-għajja u l-biża'. Dan narah meta fi kliem Friġġieri stess il-poeta hu deskritt bħala dak li jbaħħar fl-oċeani jgħodos jħidmuh. Iżda bħalma nisimgħu f'dan l-istess rakkont tal-Vanġelu, Ġesu konxju ta' dan kollu jgħid li Xmun tibżax minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. U għal dan is-sens li kont qed nirreferi fil-bidu meta qed li Friġġieri għamilha missjoni ta' ħajtu li jixħed ix-xbiek wiesa' tiegħu sabiex jaqbad in-nies. U l-għodda hawn mhix bik issir il-kelma. Friġġieri bħala l-espert u l-kollezzjonista kbir tal-kelma jaf li l-kelma umana tibqa' dejjem fraġli, temporanja u limitata. U allura iħoss il-bżonn ta' kliem ogħla minn tiegħu. U hawn tidħol l-umiltà. U infatti fi Xmun biex nerġa' mmorru lura dan il-protagonista fil-Vanġeli li jiena nsib xebħ qawwi ma' Friġġieri, itenni aktar il quddiem mulej qatt min immorru int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Din il-ħarsa l-fuq ta' bniedem ċkejken u umli inħoss tinsab kontinwament fl-isfond tax-xogħlijiet ta' Friġġieri li b'mod misterjuż naraha torbot u tinkolla l-poeta mal-filosof, il-qalb mal-moħħ, il-fidi mar-raġuni. Iżda tal-ewwel dejjem tieħu prijorità għaliex finalment Friġġieri jistrieħ fuq qawwa li hi akbar minnu. U fi kliemu stess, int biss taf tmexxi l-univers, int biss tajjeb taf x'inhu. Dal-moħħ li għandna ma jifhimx, dil-qalb tixtieq u ma tasalx. Issa dieħel għat-tieni parti tat-titlu li għażilt li huwa Alla l-imħabba u l-mewt fl-eżistenzjaliżmu ta' Oliver Friġġieri. Din id-darba il-frażi ħadta b'mod dirett minn Friġġieri stess. Fejn fid-daħla tal-poeżija mġbura tiegħu u jikteb hekk, kif rajna wkoll fil-preżentazzjoni ta' qabel. Il-poeżija baqgħet għalija forma speċjali ta' kitba, il-forma li żjed sintetika u qawwija li biha l-qalb tikser kemm is-silenzju tagħha. Alla l-imħabba, il-mewt, fid-dawl tal-fidi li jitbistrot is-sens tal-assurdità tal-ħajja u bl-intensità ta' qalb mixewra miftuħa u bl-ħsieb kontinwu ta' tmiem
bħala sentenza tal-ħajja kollha. Hekk fimt li kelli nikteb il-poeżija, bla ma stajt u bla ma rrid nikteb punt ieħor. Kif hu stess jammetti huwa d-daw tal-fidi li bil-kuraġġ biex jaffronta l-finitudni tiegħu li ġib magħha tbatija u sens qawwi tal-limitazzjoni li dejjem jaf irid ġara miegħu. F'kliem l-istorja tagħna tintemm xi darba bħall-ilma mqalleb li jsir ilma qiegħed. Bħal ġebla titgerbeb sa ssib posta, bħal pendlu tarallox li fl-aħħar jieqaf. U fl-istess nifs, din il-qagħda, il-poeta jinnamra mal-infinit permezz tal-kitba kontemplattiva tiegħu. Meta jitħaddet solilokju tfodir bejn u bejn ruħu, spiss jinħass fis-sens qawwi ta' reverenza quddiem skiet. U bil-permess ta' dan il-misteru jazzarda il-pinna tiegħu fih konxju kemm hemm kwejjeġ li m'għandhomx għax ma jistax ikollhom kelma li tfissirhom. Ħafna drabi dan l-eżerċizzju jsarraflu f'aktar mistoqsijiet u fit-tfittxija aktar profonda li tħallih eżistenzjalment aktar bilanċ u għajjien. Iżda, flok jiddispra, l-umiltà tiegħu timlih b'tama misterjuża għaliex jgħid li kif hemm miktub fis-Salmi qalb maqsuma u sobbina ma twarra biex u Alla. Fl-aħħar mill-aħħar Friġġieri jitkellem mhux biss fuq innifsu iżda fuq l-eżistenza tagħna wkoll. Għaliex fi kliemu stess kulħadd pilota, kulħadd isuq lil qalbu bejn l-art u s-sema. Iżda nistaqsu xi tfisser meta ngħidu eżistenzjaliżmu. Qabel xejn, l-eżistenzjaliżmu għandu l-eruq tiegħu ferm qabel is-seklu 20. Al kontrarju, kif forsi ġieli naħsbu, minħabba li l-kelma saret aktar popolari wara t-tieni gwerra dinjija, fuq kollox l-eżistenzjaliżmu huwa primarjament attitudni, atteġġjament u involviment fil-ħajja, aktar milli teorija astratta. L-enfasi hawn jippropju l-parteċipazzjoni fl-eżistenza personali tagħna. U allura tinvolvi dak temporanju, storiku, psikoloġiku, soċjali, bioloġiku, fost oħrajn li kkondizzjonaw il-ħajja tagħna. Huwa għalhekk il-fatt li t-tema tal-libertà hija tant ċentrali fl-eżistenzjaliżmu għaliex proprju tissara ma' dawn il-limiti. Wara kollox, l-eżistenzjaliżmu huwa filosofija tal-ħajja li tirreżisti r-riduzzjoni xjentifika tal-bniedem f'oġġett kwantifikabbli li ġġib miegħu il-materjaliżmu u x-xjentiżmu li aktar ma jgħaddi donnu qegħdin ikomplu jinfagħtu jaħdmu kull sfera u mistoqsija dwar il-ħajja. L-eżistenzjaliżmu allura jsarraf ħafna mistoqsijiet dwar min aħna verament u joħodna jew forsi aħjar iniżżilna fit-tfittxija aktar profonda dwar il-ħajja tagħna. Al-kontrarju ta' xi wħud mill-eżistenzjalisti popolari fis-seklu 20, Friġġieri tenni hekk. Absurdity demands meaningfulness. F'dan is-sens, dik li aħna nsejħula kriżi eżistenzjali mhix neċessarjament telfa jew problema li rridu nsolvu, iżda realtà li rridu nesperjenzaw b'umiltà, paċenzja u perseveranza sabiex verament nikbru u nimmaturaw. Din l-esperjenza tista' tkun hi li twassalna għal fidi aktar profonda u fejn personali ta' Alla u tagħna nfusna. Bħalma jfissirha t-teologu Paul Tillich, il-fidi mhix għajr aċċettazzjoni essenzjali ta' xi ħaġa li titraxxendi l-esperjenza ordinarja. Għaldaqstant il-fidi mhix opinjoni imma l-istat tal-bniedem maħtuf minn qawwa aktar minnu li jsarraf fett li ġej mis-sema. Li mhux teoretiku iżda esperjenza tal-għaqqa personali. U hawn jidħol il-kuraġġ li narfu l-bżonn ta' għajnuna aqwa minnha sabiex din it-tfittxija tant profonda u mudlama li tħallina essenzjalment bilanċ u għajjina ma niddisfrawx iżda nħallu post għat-tama u s-slim li fi kliem San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Filippin huwa slim li jgħaddi kull moħħ li jista' jifhem. Il-kitba ta' Friġġieri tal-anqas għalija personali hija proprju xhieda konkreta ta' din it-tama u perseveranza li ġġib magħha l-fidi stranija.
Kif semmejt fil-bidu, sa nagħmel xi referenza xi artikli ta' Friġġieri li ġew pubblikati f'gazzetti lokali. F'artiklu minnhom li jġib l-isem bl-Ingliż Putting God Back at the Center of Culture, li ġib publikat f'Times of Malta fl-2012, Friġġieri jistaqsi jekk il-fidi għandix tkun pubblika jew privata. Il-verżjoni qasira ta' risposta li noħorġu minn dan l-artiklu hi t-tnejn li huma. F'dan l-artiklu Friġġieri stqar l-aktar mod ċar li x-xewqa primarja tiegħu dejjem kienet li jitfa' Alla lura fiċ-ċentru tal-kultura tagħna, b'mod speċjali fil-letteratura. F'dan l-istess artiklu Friġġieri esprimi l-biża' tiegħu li Malta tinsab f'riskju li twarrab jew tasal teqret il-wirt tant triq li għandna biċ-ċiniżmu tagħna. Però jibqa' l-fatt li fi kliemu God, always controversial and challenging throughout history, always ultra-modern and timeless, will go on provoking reactions typical of the specific era man is going through. U għan Friġġieri tenni li ħtieġ inkomplu ninnamraw mal-mistoqsijiet essenzjali kerenti, mistoqsijiet bħal għala kif aħna nesistu minn fejn ġejna u fejn sejrin. U jisħaq li għalkemm dawn nistu u kapaċi ninjorawhom għax kif nafu aħna l-ħajja kontemporanja rabbit miljun elf mod kif nagħmlu dan, xi darba oħra rridu naffaċċjawhom xorta waħda. Nixtieq hawn nagħmel referenza wkoll għall-artiklu ieħor li ġib l-isem ukoll bl-Ingliż The Political Dimension of Faith, The Context of Malta, li kien pubblikat online f'sit Universe of Faith fl-2016. Fejn hawn Friġġieri kompli jaċċenna dan il-ħsieb il-fidja kemm privata u kif ukoll soċjali. Propju minħabba li hija mixja u vjaġġ komuni għal kulħadd. Infatti, hawn jikteb kif il-fidi falla mistoqsija politika wkoll għaliex tinvolvina wkoll bħala soċjetà fl-għażliet li nieħdu. Minkejja li nafu kemm il-preokkupazzjoni li jġibu magħhom l-ekonomija, l-mart u problemi oħra li tisturbaw il-ħajja tagħna, il-mistoqsija dwar l-eżistenza u l-kundizzjoni umana tibqa' dejjem preżenti magħna. Irridu jew ma rridux. U bl-aktar mod onest u mingħajr kantunieri, Friġġieri argumenta kif anke kieku nsolvu problemi materjali kollha tad-dinja, xorta waħda jibqgħu magħna dawn it-tali mistoqsijiet. Għalhekk jeħtieġ nittrattawhom noħduhom aktar bis-serjetà. Fil-fatt huma dawn il-mistoqsijiet esistenzjali li Friġġieri kontinwament jitratta fix-xogħlijiet tiegħu huwa jaqdef fil-barra fil-fond, konxju tal-finitudni tiegħu li ġġib magħha tbatija f'sens qawwi ta' limitazzjoni li dejjem irid ġol miegħu. U dan kollu huwa jinnamra ma' Alla. Kif ġamil taċċenna lih, Friġġieri spiss inħass b'sens qawwi reverenza quddiem skiet. Bħal donnu jitlob il-permess dan il-misteru ta' skiet qabel jazzarda jikteb, konxju dak kollu li huwa ineffabbli. Fil-poeżija Stima li Kristu sidna, Friġġieri ressaq dawn il-mistoqsijiet esistenzjali mimlija dubji, fraġilità u umiltà f'riġlejn il-kurċifiss fejn hemm it-tbatija l-imħabba u l-mewt jiksbu sinifikat ġdid billi jwasslu l-ħelsien u t-telqien f'idejn Alla. Kliemu biex kull min jitlaħ bejk il-ġrieħ tiegħu jimtet u wkoll ma' ġenbek fuq salibu. Hawn Friġġieri jorbot il-kriżi esistenzjali tiegħu mal-aħħar mument ta' Kristu, bħal dak li aċċetta u għażel min jeddu it-tbatija tas-salib b'mod ħieles. U hawn Friġġieri jgħid għażilt kif xtaqt u stajt għażilt mod ieħor. Hija proprju din l-attitudni ta' Kristu fuq is-salib li jorriferixxenna tant għaliha. U hawn f'din il-qagħda Oliver jitgħallem, anzi propjament jiftakar, lingwa oħra, il-lingwa ta' skiet, li titkellem xorta waħda kif itellilna hu stess u li fiha tixbor is-sens ta' kollox li Alla, il-poeta tal-poeti, jammar fiha. Finalment, u għaw se nikkonkludi, Friġġieri għalija kien fuq kollox bniedem tat-talb. Illum nafu kemm it-talb qed isir iktar rari, kemm dak privat u kif ukoll fil-pubbliku mal-oħrajn. Forsi għax konvi, aljenati u aktar ċiniċi. Kif rajna din l-attitudni bierda u differenti lejn l-interjorità u l-fidi
hija tema ċentrali bosta mix-xogħlijiet tiegħu. Nistqar li jienu naqra xogħlu, mod speċjali l-poeżiji, inħoss bħalli kieku Friġġieri ħafuq spalleħ dmir li jimla dan in-nuqqas billi jikteb kemm jiflaħ talb u poeżiji. Fuq kollox, kif kien kiteb it-teologu Johann Baptist Metz, l-istorja tal-bniedem hija l-istorja tat-talb. Bit-talb aħna nsiru parti minn din l-istorja li hija akbar minna u akbar minn tagħna, solidarjetà ma' xulxin kemm ma' dawk ħajjin kif ukoll mejtin u kif ukoll jgħinna nersu aktar qrib tal-ħolqien u tal-ħalliem. Huwa proprju l-lingwaġġ tat-talb li huwa poetiku għall-aħħar li liberana minn bosta konfini u strutturi li jaħkmuna fil-ħajja ta' kuljum. Fit-talb ma neskludu u noqogħdu lura minn xejn. Sewwek dubi, rassenjazzjoni, protesti u kif ukoll xewqat u espressjonijiet oħra li jgħixu f'qalbna billi nresquhom quddiem Alla li ma jitkaża minn xejn għax hu jaf xi tfisser kun bniedem. Fuq kollox, it-talb jirreżisti wkoll il-banalizzazzjoni ta' ħajjitna meta tiġi ridotta kummerċjaliżmu u l-konsumiżmu. Ikun verament ħasra dan il-lingwaġġ tat-talb jgħid għalkemm nistqar magħkom li fil-fond ta' qalbina f'din hija impossibilità li qatt ma tiġri. In-nuqqas tiegħu però jfisser li nkunu ħbejna u għarrabna mod kif nesprimu ruħna b'mod sinċir f'diversi ċirkostanzi u esperjenzi tul ħajjitna. U kif jurina Friġġieri, it-talb huwa kemm privat minn għandi għal xi ħadd u kif ukoll soċjali għax ma' xi ħadd. F'dan l-aħħar jiem li għaddew bdejt nitħasseb x'kien jgħidilna kieku Friġġieri llum fil-konfront ta' din il-gwerra li għaddejja fl-Ukranja. Qalbi tgħid li kieku fost poeżiji li jmissu bosta qlub u analiżi mlija għerf, Friġġieri kien qabel xejn idur għall-erf tas-sema u l-kelma ta' Alla. Bit-talb, fit-tama u fis-skiet billi jkompli jfakkarna kif fi Kristu hemm il-mudell tal-ħajja fit-totalità tagħha. U allura jkompli jfakkarna biex nippruvaw kuraġġ u umiltà nibqgħu naħsbu u ngħixu kif kien jaħseb u jgħix Kristu. Xi mistoqsijiet jew kummenti għallum? Okay. Għal nirringrazzja li nitkellem kollha tal-internetti tagħhom tal-perspettivi li qasmu magħna naħseb li tajtu ħajja ġdida lill-kitbiet tal-refuġi. Ma ħalli fidejn Fader li għandna l-aħħar kelma. Forse nistgħu naraw jekk hemm xi kummenti online jew xi mistoqsijiet. Ewwel qabel nagħmlu. Amazon people, situazioni interessanti, immense, guarda Farrugia, cosa si poteva. Cosa si poi della 60
طيب شي ħaġa biex nżid ma dak li qal Robert qabel, speċjalment fl-aħħar parti tal-diskussjoni tiegħu dwar gwerra fl-Ukrajna u apparti dak li qal Robert, kieku jien nżid ukoll xi ħaġa ovvja għalina li nafu x-xogħol u l-bniedem, jien naħseb li kien ikun profondament u b'mod diffiċli il-klima. U b'mod biżif ukoll, issa ħaġa sens li niftakru kważi l-aħbarijiet saret xi ħaġa li l-aħbarijiet kienu saret xi ħaġa li se tara ritratt xi ħadd jara ritratt ma jħoss xejn xi jarti. Però l-art saret aħbarijiet, però l-aħbarijiet u kważi ma nħossu xejn. Kien ikun naħseb bżonn kważi l-kir tiegħu li jpoġġi hemmhekk u jservu b'mod kważi patija. Bħalma kien ħossa l-aktar anke kera kerti li kienet taffettwa għall-kumplament tal-jum, speċjalment iżda l-affarijiet madwarna bħalissa nsaqqilu. Bl-aħħar. Yes. Għal mistoqsija forsi il-ġiri kellu ħafna programmi rurali. Kienu kunu bil-lejl u kienu kunu jisom taħt il-bit u kollox filosofija. Dawk huma speċi nisma' l-illum jew jien. Kombinazzjoni naf li kien hemm inħall inizjattiva biex inġabru. U dawn ġabru fil-fatt. Qed titkellem dwar il-programmi li kien jagħmel fuq issa x'ġar minn dak il-proċess biex jiġu pubblikati, jekk insomma ma nafx jew ma niftakarx. Imma l-isforz biex dawn biex dawn il-pubbliċi ikunu disponibbli għal kulħadd, naf li qiegħed u mbagħad ovvjament hemm kwistjonijiet oħrajn etiċi u ta' proprjetà intellettwali li rridu nqisu, ma naf li f'dan-il-punt kien hemm min diġà jaħdem. Grazie. Tajjeb, ma nafx hemm xi kummenti oħrajn qabel nagħlqu. Tajjeb, jiena qabel nagħti ringrazzjament tiegħek biex riflessjoni tiegħi tal-aħħar biex qisu hekk jiena nisma' dawn il-kelliema kollha. L-iktar li tibqa' qalbija l-qalb sensittiva l-ewwel nett ta' Oliver. Hija qalb sensittiva li l-poeżija miktuba hija t-tmiem ta' proċess ħieħ li jseħħ qabel ta' xi ħadd li jimpurtah, xi ħadd li jinteressah, li mhuwiex indifferenti, li ħarsa tbidlu, li ħarsa li kelma li jisma' ġifieri huwa bniedem sensittiv mhux biss fil-qalb tiegħu ma naħseb jiena huwa sensittiv fis-sens, letteralment fis-sensi tiegħu li jiġbrilna fi kliem dak li xi kultant ma naħsbux fuqu jew ma jinteressanix fuqu jew ma nagħtux każ. Din l-attenzjoni għal dettall, attenzjoni għall-awtentiċità. Naħseb jiena għalmenu personalment dik li nieħu hija il-kellima hekk l-attitudni ta' Oliver Friġġieri tfakkarni biex naqgħod ma' xi ħaġa li qal Robert dwar it-tall. Tolqotni xi ħaġa li tgħid Simone Weil
f'waħda mill-essays tagħha li ħalliet lill-farmer li kienet tgħix miegħu qabel marret l-Ingilterra u mbagħad eventwalment mietet l-Ingilterra. F'din waħda mill-essay jisimha Attention and Will tgħid l-ikbar forma ta' talba li aħna nistgħu nagħmlu lill-Alla hija l-attenzjoni tagħna li aħna nagħtu lil-ħaddiem. L-attenzjoni tagħna mhijiex li nisimgħek bil-widnejn, imma li nisimgħek bil-qalb jinteressani minnek naħseb. Mhux biss aħna dan illum qegħdin nagħmluh, ma' Oliver Friġġieri qed nagħmluh b'imħabba kbira lejn dak li tagħna lejn il-wirt nazzjonali li huwa tagħna u naħseb jiena l-wirt nazzjonali fil-kliem tiegħu, fl-attenzjoni tiegħu, fis-skiet tiegħu, fil-jinteressah, naħseb dan huwa l-ikbar wirt ta' Oliver. Dan il-proċess li jseħħ qabel eventwalment ma naslu biex nagħlqu dak kollu fil-kliem tal-poeżija. Xi ħaġa li qisha kienet sorpriża lija wkoll hija s-sovverżjoni ta' Oliver. Jiena dejjem ħarist leh bħala student tal-Malti ġifieri sa A-level bħala bniedem reliġjuż ħafna u bla dubju huwa reliġjuż. Però bla dubju ta' xejn illum l-iktar li ħadd hija fejn tidħol element spiritwali huwa sovversiv, huwa mill-mod kif id-definition l-Alla huwa challenging, provoking jgħidilna f'waħed mill-artikli, Kristu huwa disonorevoli. Jipprovoka bidla. Dawn huma elementi li bniedem tradizzjonali biex ngħidulu hekk ma jagħmilhomx. Mentri bniedem spiritwali ankrat fl-awtentiċità ta' fidi vera jagħmilhom jazzarda. U naħseb din hija kwalità sabiħa ħafna ta' Oliver li jazzarda jisfida lill-Alla, jazzarda jkellmu kif irid, jazzarda jiddubita minnu, jazzarda jħossu mnikket quddiem u jazzarda jiddubita jekk jazzarda jagħmel dan kollu biex jasal għal eruq ġenwini, sies, fundamentali, awtentiċi. Naħseb jiena dan huwa wirt ukoll kbir li jkollna nispiraw irwieħna mill-poeżija tiegħu u mill-kitba sħiħa tiegħu, mill-ideali tiegħu. Naħseb jiena hija xi ħaġa parti l-attenzjoni u li importana hija xi ħaġa li hija sabiħa ħafna fih. Naħseb jiena dawn l-iktar żewġ ħsibijiet li jisom baqgħu miegħi llum. Minħa tiegħi nirringrazzja minn qalbi lill-Akkademja tal-Malti kif ukoll id-Dipartiment tal-Malti. Naħseb jiena kienet fix-xahar mal-organizzata fix-xahar li huwa twieled Oliver. Ix-xoqa tiegħi qed nitkellem issa f'isem l-istitut li jkun hemm okkażjonijiet oħra bħal dawn fejn nesploraw flimkien l-aspett spirituali ta' kittieba Maltin illi bla dubju ta' xejn joħorġu ħafna iżjed milli sempliċement identità reliġjuża. Ma xoqa tiegħi li nesploraw din is-sodda spiritwali fil-kittieba Maltin. Jiena ringrazzja kulħadd tal-preżenza tagħkom, kemm fis-sala kemm ukoll online kellna numru sabiħ, b'kollox irreġistraw 84 ruħ li juri mhux biss l-interess għal Oliver innifsu ma' kull suġġett u nawgura li konna iżjed okkażjoni ta' kollaborazzjoni. Grazzi, proset, il-riflessjonijiet kollha għad li jkunu kollha profondi u interessanti ħafna, jgħu nisma' stajt għamil parallelismu mal-figura letterarja, ovvjament però mal-figura siri, kien verament dak li jibżu huwa rifless sajt naraw mod differenti, mod aktar sir, u xtaqt nara rabta ma dak kollu fatar frażi li titħammjar li kien qal li wieħed jgħix jkollu Alla ħajtu hija diffiċli. Imma li wieħed jgħix mingħajr Alla hija impossibbli. Sema l-istudenti u għadda l-bidna. Il-kamra għadda l-bidna u s-sikħana l-studenti għabiex studenti jibdoq jisik ma għadda l-bidna.
Ma jistax li l-bis ma jgħax jibżon dak il-siblet kif il-kwalità għal xi tagħtina. Bniedem għabir sin kif il-ħajja magħna ma tgħidha. Ringrazzjakom għal-għom. Grazie.